Nirdefaw ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna. Merba bibtijaj għal poddat oħra, illum fl-studio għandi l-Bernard Grek, ovvjament, meċċejta l-oppozizjoni, għandu bżon ebda xorta ta' introduzzjoni għal daqstant, infakkar ukoll li din l-istess stedina għamilta l-Roberta Bela pubblikament u sassa u anka privatament. U anka il-kull minnija fil-Roberta Bela, jekk għandu mobile il-kelb tiegħu tiegħu li ħanabat lu SMS ukoll. U għal daqstant ħanaddim għall-ewwel għal dawk l-uħut tal-ġen dawk l-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli, dawn l-azzjendi huma il-Browns kif ukoll MS Tronics, Seamless, il-Manux li by the way guys illum ma nixċans għal-pawza għal daqstant ħanara l-imxorta ta' eġġubijiet se nifqaw kif appena l-lestu u dawk huma chocolate brownie ovvjament li hija favorita tat-tifel tiegħi jaf nisraqa u niskorjana points u noħodilu l-lejla il-Hazelnut Financier, chocolate peanut caramel cube li hija l-favorita tal-mana. Nagħmilha ċetta directions were fucking amazing at this game. Mela, Classic Severin Oram u Almond Bakewell Tart. Sana dwa taħdida un bat wara il-festeġġament ikompli. Palma kien jgħid Xarabank u Peppi daqxej ta' festin. Grazzi wkoll lil Derek Free Hour, il-Lavazza, kif ukoll il-Kutriko, grazzi lil Garmin, E-Cabs u lil Frank's Gentleman's Essentials. Dak kollox minn għatijaj, qabel ma nibdew patreon.com/John Mallia tistaw siru bros til il-champions jew leġendi għaw ħafna uħut għawek li huma patruni li għedin prezenti maħna fl-studio, bro xi darba misnamlu kamera just like one shot. Segħuna fuq Facebook, TikTok, Instagram, blablabla. Għajt laqna, Bernard Grek. Grazzi tal-li tal-għajt l-istedina, kurjus, ġabek law. Naħseb li ġab l-nlaw żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa id-dmir li għandi illi niġi mistoqsijun wieġeb u t-tieni għaliex nemmen ħafna f'dak li qegħdin tagħmlu u nemmen ħafna illi għandek id-dritt tistaqsi domandi u għandek id-dritt ukoll illi jkollok it-tweġibiet tiegħi. Nirringrazzjak għal darb'oħra, mela. Permettili, ma xqalu li fil-bidu aħjar neħilsu, jien ġibtlek daqsxejn ta' statwa. Daqsxejn ta' statwa, ma il-rigali nħobbhom ħafna żewwa. Hemm kurjuż ħaniftħu di naqa' xajr distillat mill-Ġappun għandna. Tixrob inti? Ġibtlek dak li nħobb jien fil-fatt. Dak li tħobb int mela issa nagħmlu grok. Mela. X'jiena nemmen il-rigal x'aktarx ikun jirrispekja dak li tħobb inti ma tenti tagħtih. Mhux hekk. Filwaqt li suppost tagħti dak li jħobb il-ħaddieħor, imma peress ma nafx eżatt xi tħobb, allura ġibtlek dak li nħobb. Ma ħadd il-ħiel il-whisky nħobbu? Ħadd il-ħiel hija. Ġifieri l-evidenza hemmhekk qiegħda. Issa ma naħdu ħdawra u naraw xi sarraf. Nirringrazzjak. Mela, il-kaxxa fidejkom. Mela, jiena Bernard, mela jien l-iktar ħaġa li interessani llum ħafna iktar mill-miżuri li qed tipproponu u mill-policies, eċetera, eċetera, jien interessani issa Bernard minnu. Sewwa, inti feġġejt fuq ix-xena politika għal-inqas mhux minn fuq ir-radar tiegħi, jiġifieri ma naf xejn dwarek, u nħoss li l-biċċa kbira tal-pajjiż ma jaf xejn dwarek. Ħanibdew minn hawn. Mela, qegħdin fi stat prekarju ħafna d-demokrazija tagħna jiena nħoss bħalma dejjem sħaqt li qiegħda fuq preċipizzju pjuttost perikolus, hemm qrubija eżaġerata bejn il-kriminalità u l-politika, hemm saret ħafna ħsara istituzzjonali, ħafna ħsara ta' kultura wkoll nawret naħseb dak li l-Malti jemmen dwaru nnifsu. Meta inti fis-sikta ta' filgħodu tistembaħ u tqis dawn l-affarijiet kollha u tmur tħares fil-mera. L-rwol tiegħek jew ir-rifless tal-mera x'jgħidlek li int f'dan il-kuntest kollu?
Mela, l-ewwel ħaġa jekk tippermetti li indirizza ftit dak li qed inti qed illi l-politika mhux rubija bejn il-kriminali u l-politiċi jew il-politika. Naħseb li mhux ġust illi npoġġu l-politiċi kollha fl-istess keffa. Jiena nemmen illi fil-politika Maltija hemm ħafna politiċi tal-affarijiet tagħhom fuq iż-żewġ naħat. Nemmen li hemm ħafna politiċi illi qegħdin fil-politika l-intenzjonijiet tajba. U li ma nemminx li kull politiku jew ħafna politiċi għandhom qrubija mal-kriminali. U iktar ma nirrepetuhom dak l-statements, iktar qed nagħmlu ħsara mhux lill-politika biss. Meta ngħidu li kulħadd l-istess qed tgħid. Il-veri meta nagħmlu ċertu sweeping statements fil-waqt li nifhem li ġejjin minn ħafna rabja, fil-waqt li nifhem li ġejjin minn ħafna intenzjonijiet tajba biex inbidlu, jiena nibża li nkun qegħdin nagħmlu iktar ħsara. Is-sena meta nħares fil-mara fil-ħodu, m'qgħodx nagħmel ir-riflessjonijiet nagħmilhom il-ħin kollu. Però jekk nista' ngħidlek ir-rabja tiegħi li hija l-istess rabja tiegħek, li hija l-istess rabja ta' ċertu mistednin li ġieli kellek hawnhekk. Ili nħossa u ili nesperjenza minn qabel tħall fil-politika, minn qabel tela l-gvern laburista. Jien meta kien hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, kienu jiġu ċertu sitwazzjonijiet li jien kont nirrabja. Waħda mill-affarijiet niftakarni nirrabja ħafna kienet meta introduċejna il-fliexken tal-plastik fis-suq. Nitkellem jiġifieri iktar minn 20 sen ilu. Jien kont nara dak iż-żmien bħala mezz kif jien il-konsumatur qed ngħin lil min irid jipproduċi isir aktar sinjur. Issa llum 20 sena wara tallimna li l-plastik huwa ħsara l-ambjent għad-dinja u niġbru plastik mill-baħar, niġbru plastik fuq ir-ramel. Ma kellna l-fejn għaddu minna biex nirrealizzaw, ma stajx nirrealizzaw qabel bdiet. Imma sfortunatament għaliex min irid jipproduċi, min irid ibih għandu ħafna flus. Ħajkonvinċik li għal aħjar ħaġa. Issa tallimna mill-iżbalji tagħna, u għalhekk tajjeb imbagħad li nħarsu fil-passat biex dawk l-iżbalji ma nirrepetuhomx. Mela allura meta qed ngħidlek rabja mhix ġejja xtara l-Partit Laburista fil-Gvern fit-13, rabja kienet ġejja fuq ċertu instances anke qabel. Rabja kbira pereżempju meta mort l-iskola San Luigi meta kelli 13 sena u sibt il-pulizija u soldati bil-kanċell magħluq ma nistgħux nitlu għall-iskola. Ir-rabja ta' ħafna affarijiet dak iż-żmien kien hemm il-Labor fil-Gvern ma ridniex nitlu l-iskola tagħna. Kelli noqgħod naħrab ġo flettijiet madwar Malta biex nitgħallem bil-moħbi. Dawn huma instances differenti li nislu dir rabja ġo fik imma mbagħad meta tara l-Labor fit-13 u tibda tkompli tisma' ċertu affarijiet u tesperjenza ċertu affarijiet u joħorġu l-provi ta' numru ta' affarijiet illum kulħadd jaf x'inhuma, dik ir-rabja tkompli tikber. U tkompli tikber aktar meta tirrealizza li l-istituzzjonijiet mhux dejjem jagħmlu xogħolhom. U ħanajdlek xi ħaġa, jiena dejjem qed u dejjem tkellimt kontra l-istituzzjonijiet li ma jagħmlux xogħolhom. Però meta nqatlet il-kuġina tiegħi fl-1977 qed nitkellmu issa 45 kważi sena ilu, 44 sena dak kif għalqet issa f'Diċembru. Dakinhar l-istituzzjonijiet m'għamlux xogħolhom ukoll. Mhix xi ħaġa ta' issa biss di. Vera kien hemm il-Labor fil-Gvern dak iż-żmien ukoll. Ma wkoll m'għamlu xogħolhom. Għax li kieku sirna nafu min hija tema rikorrenti fil-fatt, hija tema rikorrenti. Però tista' timmaġina dik ir-rabja tifel ta' 6 snin li sar jaf lil kuġintu l-ewwel darba jumejn qabel. Kuġina għalkemm kienet il-kuġina tiegħi kienet tgħix l-Ingilterra tistudja boarding school. Ġenituri tagħha kienu jaħdmu it-tnejn fil-mediċina, kienu jaħdmu anke l-Afrika, u ġew iltaqgħu propju Malta jumejn qabel. U rajt l-ewwel darba, jumejn wara tinqatel. Tista' prova tifhem ta' 6 snin xi ġara minn għalfejn. Għas il-mewt, il-konċett ta' mewt ma kont għad niskoprejt. U jien naqbel miegħek li speċa ir-rabja hija motivazzjoni nixtieq ukoll speċa nikkjarifika. Permettili għax nsejt nagħmel mobile. Sabellix Franco de Bonata, Mela. Aħjar nitfuh mela. Nitfaw airplane mode jew. Nitfuh. Tajb.
Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Mela, nixtieq nagħmel kjarifika żgħira, di ma għamilx l-sweeping statement li l-politiċi kollha l-istess naħseb dawk huma statements li huma danneġġanti. Però wieħed ma jistax jinnega li il-livell ta' qrubija bejn il-klassi kriminali jekk tista' sejħela hekk u l-klassi politika aktar mamar, aktar. Mela dubju. Għanna l-provi taħħom, mux hekk. Eżatt. U l-lum nafu li qegħdin on top, ġifiri inti għandek allegazzjonijiet li Prim Ministru għandu deals ma' allegati kriminali. Ġifiri mux qed nitkellmu fuq affarijiet fantaxjenza hawnhekk. Issa jiena li interessani. Ma rridx waqfek. Ma meta tkellem. Ħassaqsik għax il-framing tal-mistoqsija hija di. Mela, il-ngħidlek xirrid nagħmel b'dik ir-rabja. Fil-għodu meta nqum. Mela, all right, mela, I will concede the floor for the gentleman. Thank you. Dik ir-rabja li jiena l-lura ħkimt, ċoħe zammej ġofija daw snin kollha, dejjem edemmek inti qed li jiena ana non ma konx fuq ir-radar tiegħek nifmek. Però jien li nitkellem fuq il-politika pubblikament sa mill-2012 mill-inqas. Forsi ma konx tara daqshekk in-net, allura ovvjament ma konx tarani. Imma kon nitkellem fuq dal-affarijiet kienu jinkwitawni. Ħafna qabel ma il-pajjiż spiċċa fejn spiċċa, għaliex kien evidenti kull ħaġa li qed tiġri fejn se toħodna. U allura jiena dik ir-rabja li għandek int, li għandi jien, li qedlek għandhom numru ta' nies li ġew hawnhekk mistednin tiegħek li hawn ħafna ukoll nies li għandhom, jiena qed intrasmettiha fix-xogħol politiku tiegħi. Qed nipprova nagħmel xi ħaġa biha. Kif int qed tagħmel xi ħaġa biha hawnhekk b'daw id-domandi li qed tagħmel. U nemmen li aħna tnejn fix-xogħol li qegħdin nagħmlu, ħansejħulu xogħol, it-tnejn nikkontribwixxu diġà biex inġibu bidla u ndawru din ir-rabja f'opportunità biex intejbu l-pajjiż. Sewa, li r-rabja tipprevali anka li l-għen ġviri minn nis li jaħdmu ġviri anka naf nitkellem ma' taxi drivers u anka fil-bidu anka jek ikunu forsi naqasi ikta fuq ħwejjeġ politiċi meta nibgħat nibda nistaqsi iħossom isluha niltaqa' ma' ħafna nies ta' intrapriża kbira li daw għalfejn jinteressom il-governanza daw xorta daw li xorta turtom din il-ħaġa. Però mhux lem xtaqt noqgħod it-taħdida, nixtieq nifhem. F'dan il-kaos kollu, f'dan il-punt tant kritiku tal-istorja, xem dwarek li għamlek il-bniedem adattat biex jifdi il-pajis? L-ħagġa jiena minix nizil mis-semma taġi ħalla. Jiena bniedem normali bħal kulħadd, ma neskludix illi ġieli ħassejt fajti bħal ma jħoss kulħadd x'inhija triq li rid naqbad meta kont ħafna iżgħar fl-adolescenza bħal kulħadd. Iżżewwiġt, kelli familja u għandna familja. Ħdimt bil-professjoni tiegħi, però dejjem isek tħoss li jista' jkun qatt għandek xtati. U f'dan l-ambitu kollu, meta ġara dak li ġara propju fis-sajf tal-2020, bdejt inħoss illi jista' jkun jien għandi dmir nagħmel xi ħaġa f'dak il-mument. U allura dak li jinċentiva lilek biex issir mexxej huwa li internament inti ħassejt kważi sejħa vokazzjonali. Jien ħassejt illi għandi obbligu nagħmel xi ħaġa. Tinsix, fl-2017. Ma kollha nħossu dal-obbligu, u kollha nħossu dal-obbligu li nagħmel xi ħaġa u ħafna mill-ħut li qegħdin hawn. Imma għalfejn propju dik ix-xi ħaġa li tipproponi lilek innifsek bħala essenzjalment tajt jiena rrid immexxi l-pajjiż. Ekku. X'hemm dwarek li jsawwar il-mexxej adattat f'dan il-punt kritiku tal-istorja tal-pajjiż? Ħaġa nemmen illi f'kull żmien dejjem kien hemm persuni li jkunu adattati skont iċ-ċirkostanzi. U jiena nemmen illi jinbridem normali, ma niddejaqx ngħid jinbridem average, ma niddejaqx ngħid anzi nħu pjaċir ngħid li jinbridem illi kelli esperjenzi diversi f'ħajti, mhux biss li studjajt imma anke li mittejt idejja anke l-xogħol fiżiku u manwali. Bniedem li għamilta ħafna man-nies,
Però fuq kollox jien bniedem moderat. Jien bniedem illi jirnexxili u nħoss illi dik hija valur importanti illi nisma' sew u nisma' ħafna lin-nies. U naħseb f'dan il-mument, dan il-pajjiż għandu bżonn din it-tip ta' politika. Politika moderata, mhux politika estremista, m'għandux bżonn attakki frontali, għandi bżonn iktar li nisimgħu xulxin, li nirrispettaw xulxin. Għandna bżonn aktar li nifmu kif l-imkien kulħadd jista' jimxi l-qoddim. U minix se nkun fil-fatt mill-ewwel ġurnata illi ersaqt li l-politika, mill-ewwel qed jien m'għandix is-soluzzjonijiet kollha. Għandi kif qed jien minix niżel mis-sema' u l-ebda politiku m'għandu jippretendi la li jħossu hekk u laqqas li jipproġetta ruħu li hu hekk. Jiena d-diskors ta' King idejjaqni għax ħadd mu King. Ħadd mu King. Int kapaċi f'xi ħaġa, jien kapaċi f'xi ħaġa. Eżatt, ma ħsibx li hemm uħud, jiena naħseb li hemm uħud li jkollhom ċertu set ta' ħiliet u talenti li jagħmluhom iktar adattati għal tmexxija li qed nitkellmu l-hemmhekk qiegħed id-diskors. Issa inti qed tipponta lejn il-fatt li inti għandek din il-kapaċità li tisma', li tarbel, li inti kawt, li inti meqjus u li inti moderat u sa ċert punt ma nafx jekkux ħanemes magħha qed tgħid li inti bniedem li kapaċi tilqa' iktar nies fil-fiħdan dak li inti qed tipprova twassal jew dak li inti qed tipprova dak huwa l-ikbar preġu ta' Bernard Gregg. Bla dub, jien ara m'iniex bniedem tal-boundaries. Tajjeb? Għalkemm nirrispettom il-boundaries, però m'iniex bniedem tal-boundaries. Jien bniedem inklusiv ħafna. Iddejjaqni ħafna l-mentalità illi jisu kulħadd qiegħed jassedjak u nibża l-Partit Nazzjonalista daħal kien f'din il-mentalità ta' assedju li qisu kulħadd kontrih, jew ħossu jew jemmen li kulħadd kontrih. Mhux qed ngħid l-aħħar sentej jew tlieta qabel tħaltien ta' meta inti tibda dak twarbu għax qed jinkwitak, dak qed idejjek, dak għax ikkritikak. Dawn l-affarijiet kienu ilhom għaddejjin. U dik hija li hija mentalità ta' assedju. M'għandniex għalfejn nibżgħu minn xulxin jekk verament għandna l-intenzjonijiet tajba nimxu l qudiem. Però jekk imbagħad hemm kwalità li inti qed tipprova tistata għaliha ta' x'jista' jkun jagħmilni mexxej tajjeb huwa illi nħoss illi kapaċi nuża l-ħiliet ta' kulħadd u nagħti l-ispazju l kulħadd jersew il qudiem u dak il-ħiliet jiżviluppahom u mmexxuhom flimkien fid-direzzjoni illi dan il-pajjiż għandu bżonn. Ġifieri kważi qed tippreżenta lilek innifsek bħala xi xorta ta' kważi font ta' ispirazzjoni biex dak li jkun il-ħiliet li għandu jużhom bl-aqwa mod jilħaq il-potenzjal tiegħu. Bla dubju. Ħanejlek jiena bniedem nħobb ħafna l-arti. Nħobb ħafna l-mużika, il-poeżija, ktibt u nikteb poeżija. Bniedem nħobb ħafna t-teatru. Kelli wkoll opportunitajiet fuq it-teatru, kont fuq it-teatru anka Teatru Manuel. Meta kont ħafna żgħar. Bniedem illi nħobb insifer, nħobb niskopri u nħobb insifer waħdi mhux dinormal tour, nħobb immur barra dak li ovvju speċi, niskopri iktar postijiet u realtajiet awtentiċi. U dan kollu għallimni fil-ħajja illi kulħadd għandu x'joffri. Kulħadd għandu x'joffri. Jien tallimt minn għand kulħadd f'ħajti. Tallimt minn xi ħadd illi huwa mħallef, forsi mħallef anzjan, il-qorti, meta kont naħdem il-qorti, u tallimt minn għand xi ħadd li jista' jkun qiegħed jaħsel l-art. Kulħadd għandu x'joffri, kulħadd għandu potenzjal. U nemmnu dak il-potenzjal. Għax jiena rajt persuni, speċjalment fit-teatru, illi ikunu magħluqin ġo fihom u biftit spazju, inkoraġġament anka talim u direzzjoni infetħu u saru suċċess kbir. U nemmen illi f'kull persuna hemm dik iż-żerrija illi jekk tagħtiha l-attenzjoni meħtieġa tista' toħroġ l-aħjar potenzjal.
Kien hemm xatt li lilek ta' kek Iva. l-opportunità biex. Iva. Kien hemm ħabta f'ħajtek fejn inti kont tħossok magħluq jew kont tħossok li imwarrab forsi minn narrattiva mainstream. Is-Seamless qed jaħdmu lid-dar. Daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħami hija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qrabu ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibgħatu man Seamless. Kien hemm punt li Bernard Gregg ġil ħassu emarġinat? Mela. Iva, jiena kont sena Luigi, semmejt lek l-episodju ta' meta nagħlqu l-iskejjel, kont qiegħed fil-Form 2. Sa il-Form 1 kont inkun jew sal-prep, ġifieri l-iskola primarja u sakemm tħalt fil-prep 1 sa Luigi kont inkun dejjem minn tal-qudiem net fil-klassi l-ewwel u t-tieni u hekk. Imbagħad mal-Form 1-2 anke jista' jkun ħabba dal-episodju tal-ġiri biex nistudjaw eċċetera tħarbat. Il-Form 3 u l-Form 4 kelli imġiba ħażina ħafna, min jaf kemm kont inkun barra fil-klassi, mill-klassi, min jaf kemm kien ikolli detention, min jaf kemm il-darba kelli nidħol Wednesday għax aħna Wednesday ma kienx ikollna skola, min jaf kemm kelli after school ukoll. Imma mbagħad fil-Form 4 kelli żewġ episodji. Waħda talli imma kienet tallimni t-Taljan. U dik kienet episodju daqsxejn ikraħ. Mhux ħansemmi għax isimha, għax nirrispetta. U llum m'għadix magħna. Kienet qed tagħmel l-orali tat-Taljan fil-klassi biex tipprattikana u kienet kull jiem issaqsi żewġ domandi il-żewġ jew tliet tfal fil-klassi. U meta rajta li qabżitni darba qed forsi m'għandunax li kien imissnien. Meta qabżitni t-tieni darba, għaddi għafi qabżitni reġet. U saqsejta. U għalt li murara Grek inti xtaf, għalt li inti m'intix kapaċi, jew xi ħaġa f'dan is-sens. Nirrek il-verità kienet xi ħaġa li samritni, imma forsi kelli bżonna. Forsi kieku kien ħadd ieħor kien jispiċċa maffeċ. Però li tik tatni kważi sfida biex impoġġi moħħi hemm. U rrid ngħid illi tista' tgħid għax kien ikun hemm is-sessions jekk min issir żball fl-aħħar tas-sena aw f'Mejju kien ikun hemm sessions mgħalija f'xi Ottubru, eċċetera. Infattu li f'Diċembru tal-Form 5 kont imbaġġib l-ewwel level iskola biex nidħol is-sixth form. U għamilt l-aħħar tal-Form 5 immur l-iskola u nilab table tennis u table soccer u hekk, ma kellix għalfejn noqgħod għal-lezzjonijiet. Il-fatt kif daħlet għal-lezzjoni wara li ġibt it-Taljan. Ħriġt nagħmel klass qed li fejn sejjer qed m'għandi bżonn, jiena ġibtu fit-Taljan. U ħriġt il-barra x'imbagħad jiena ma nsawtekx, jien ma niġġielidx miegħek, jien ma ngħajrekx, jien ma nattakkakx. Però il-mument illum jew għada il-kelma se ngħidilek. Tajjeb, jiena nirrispettak, irrispettani lura jekk trid, però tippruvax tagħmilli hekk. X'illum nitbissimlek, għada nitbissimlek, imma xi darba se nkun qiegħed nirrispondik. Mhux impattijilek, imma nirrispondik, jien ma mpattix. Ma mbagħad kien hemm episodju ieħor pożittiv ħafna, skużani l-qatt il-mike. U l-diħa nsemmija bisimha il-Teris Friġġieri, il-mara ta' ġew Friġġieri. Din kienet li żbuċċat, ħanejdu hekk f'termini metaforiċi, il-fjura. Għaliex dina flok kelmetni u trattatni bħalma trattatni it-teacher tat-Taljan, kienet tallimni l-Ingliż Teris Friġġieri. Kienet femet li l-enerġija li għandi, jiena probabbli kelli, kieku kelli kun illum, probabbli kienu jagħmlu li xi test u jsibu jew li għandi xi ADHD jew xi ħaġa. Għax l-enerġija li kelli dak iż-żmien u dejjem b'xi waħda kien straordinarja. Illum forsi ma titwemmix illi forsi kelli hekk. Le, Chris jgħid li pjuttost enerġetu. Ma nafx, il-kejl ta' Chris, x'taħseb Chris?
Ija, mela, nisimak. Iktar jew inqas? Inqas enerġetiku minni. Imma għax ma tafniex dak iż-żmien. Jista' jgħid il-każ. Għax ma tafniex dak iż-żmien. Spontanju jiena. Kompli, hemm. Najlek li tispiċċa barra mill klassi u tispiċċa tagħmel handstand wara l-bib ta' klassi biex jitfal mbagħad jerġgħu jitqu dana, ġifieri stimmaġina. Għadek tagħmel handstand? Le. Biex il-pis huwa qawwi. TikTok ta' vera, kienu. Mxek. Imma din Teris Friġġieri għarfet li jien għandi dik l-enerġija. U isa xi harness kif ngħidu bl-Ingliż dik l-enerġija. U dawrita fit-teatru. Kienet tagħmlilna daqsxejn insomma niftakar minna Macbeth, dak iż-żmien kienu jiġu t-tfajliet minn St. Joseph jarawna. Motivazzjoni kbira. U żgur, bla dubju. U kieku taf xi differenza għamlet li f'ħajti. U jisni minn hemm dejt nara li nista' nagħmel xi ħaġa pożittiva. Tajjeb, mela. Umbat speċjalment bnejt il-karriera tiegħek bħala avukat, missier impenjat, kellemt naqra mal-mara tiegħek dwar il-qrubija li għandek ma' tfal. Mela, ħanabdu naqra fuq l-istratosfera tal-politika issa. Edin f-situazzjoni fej l-istatistika hija ċaru, forsi nistgħu nippruvaw ninnegaw b'naqam romantiċiżmu, eċetera, li edin f-situazzjoni fej l-elettorat in-numri jiġdu li jisu għamlu l-interess, l-ikbar interess tagħhom huwa hija l-ekonomija, l-affarijiet sejrin sew li għandi xi ħaġa għaddejja fil-but, għandi forsi xi kummerċ għaddej, forsi għandi xi ġob mal-gvern li ma jistħoqlix. U dik hija fil-ġerarkija ta' dak kollu li interessaħ minnu biċċa kbira mill-elettorat jisboq fl-importanza il-fat li għandna il-korruzzjoni rampanti u il-konsekwenzi kollha li ġibuħa. Li l-korruzzjoni ġib magħha. X'għamel il-Partit Nazzjonalista daqshekk spettakolarment ħażin biex wara 25 sena ta' tmexxija ħriġna minn taħt idejh b'dan ix-xorta ta' elettorat bil-sistema tal-valuri daqshekk sfigurata. Naħseb illi mhux feri li tattribwixxi dak kollu illi qed tattribwixxi inti lill-elettorat jew ħaġa lejn l-elettorat, ġifieri ma naqbilx miegħek ma' kull deskrizzjoni li tajt l-elettorat. Fejn ma taqbilx miegħek. U lanqas li dak huwa tort jew nuqqas tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Mela, mhux qed ngħidlek għax ma kienx hemm nuqqasijiet ġifieri. Inta tajt mhux unikament it-tort tagħhom. Mhux kwistjoni ta' tort, jien qed ngħid huwa illi fir-realtà jiena nibbaża kollox fuq l-edukazzjoni. Jien nemmel l-offer ta' kollox fuq l-edukazzjoni. Għajli fejn ma taqbilx fuq l-istarja tal-elettorat. Meta inti semmejt l-elettorat jekk fimtek sew l-opinjonijiet mawġa u mhux mawġa semmejt il-sistema tal-valuri hija speċjali f'pajjiż normali normali u normali ba f'pajjiż li nixtieq ngħix fih jiena din id-xorta ta' korruzzjoni rampanti l-elettorat kieku għandu joħroġ fi triq u ma jidħolx lura d-dar sa ma jitranġaw dawn l-affarijiet. Hemmhekk naqblu. Għalfejn ma jagħmilix. Hemmhekk naqblu. Issa jiena minix la soċjologu, tajjeb, u laqqas jien antropologu. Nagħmel analiżi superfiċjali. Imma jiena ovvjament nagħmel ukoll analiżi politika. Jiena nemmen illi għaliex fil-ħajja fl-aħħar mill-aħħar kulħadd uman għandna kemm għandna ideali u ideoloġiji il-flus huma importanti biex tgħix. Naqblu. Okay? Ġifieri inti hawnhekk minkejja kull intenzjoni tajba tiegħek u minkejja għandek sistema wkoll ta' kif ikollok ftit introjtu minn l-abbonament. Xorta jkollok bżonn ċertu reklamar.
sakemm dak ir-reklamar ma jiddeċidix inti xtejt, alla ħares ma jkunx hemm dak ir-reklamar. Mhux hekk. Win-win situation. Le, jiena min jixtieq jirreklamaw u ngħidu le. Ekku. Imma il-bniedem meta ma jkollux jiekol, tiġix tkellmu fuq Naqblu. ideoloġiji, u allura bil-forsi li l-flus fil-but huma importantissimi. Ħafna. Ġifieri il-Partit Nazzjonalista ħalla l-elettorat mingħajr xi ħaġa xikol u dik kienet il-konsegwenza. Le. Il-Partit Nazzjonalista meta kien fil-gvern, imma inti qed permettilax jew mhux qed nifhmek jien, jew qed inħaltu l-affarijiet. Jekk qed tistaqsini għaliex il-Partit Nazzjonalista tilef wara 25 sena u tilef b'ammont kbir u għadu b'ammont kbir. Nitkellmu hemm. Le, mhux dik. Jekk qed tistaqsini għalfejn l-elettorat iġibruħu b'dan il-mod, nitkellmu dik. Dik kelma. Għaliex ir-raġuna fejn il-Partit Nazzjonalista tilef u spiċċa għadu ma l-kuprax, tinsix li fil-ħajjem ċiklu. U 25 sena fil-gvern huma twal. Mhux bħalissa ħadd interessani daqshekk. Mhux ħadd nessihom f'sena jew f'sentej jew fit-8 jew f'9, hemm dik ir-realtà wkoll. U hemm ħaġa oħra wkoll li għamilna ħafna ġid meta konna fil-gvern u ħallejna lil Labor ħassar il-memorja ta' dak il-ġid. Dak huwa noqqas ukoll tagħna. Ma ftaħarniex biżejjed, u m'għandniex ikunu proud biżejjed bil-ġid li għamilna. Illum l-unika industri li għandna fil-pajjiż għadhom ta' żmien il-Partit Nazzjonista. L-elettorat fl-aħħar mill-aħħar l-ikel, ix-xogħol, il-familja u l-ħajja. Il-bniedem dawk huma l-ewwel affarijiet. Jekk m'għandux dawk se jolli rashom minn fuq il-platt meta jiżvojta u jara x'inhuma l-problemi l-oħrajn ta' madwaru. Naqblu. Xi ħadd li għandu dar kollu mdita imma m'għandux jiekol qed jiekol. Xi ħadd li m'għandux jiekol u għandu d-dar kollha perfetta anke kija penthouse bil-veduta, l-ikel se jmur ifittex l-ewwel. Mhux se jgħid kemm għandi sabiħ, ma jimpurtax m'għandix niekol. L-elettorat jekk qed tindirizza u jekk indirizza dal-gvern għaliex kien hemm tkabbir ekonomiku. Kien hemm ukoll numru ta' inizjattivi illi jgħinu lin-nies ukoll illi jkollhom aktar flus. Veru. Mela inti xi ħadd li kellu dar waqqaħħa bena 5 solari u 6 bih 4 appartamenti u x'kellu ħafna iktar flus daqqa waħda. Hemm min mar tajjeb, żgur li kien hemm min mar tajjeb. Imma kien hemm ukoll affarijiet oħrajn. Inti kellek partit li rebaħ maġġoranza b'saħħitha. Kellek partit li rridu ngħidu għadi ma nistgħux naħarbuha illi ħataf lill-istituzzjonijiet u li minkejja li saru diversi affarijiet żiena irnexxielu jibqa' jikkonvinċi lin-nies illi mhux minnu. Jien fl-2017 meta tlajt nitkellem fuq f'meeting ħal-Balzan tajjeb għaliex emment li Mikel ma konx fil-politika ħassejt li kelli nsemma leħni. Għax jiena emment illi mhux bil-forsi tidħol fil-politika biex tagħmel xi ħaġa. Tkellimt fuq in-nuqqasijiet kbar li kien hemm, kien jgħiduli qed tesaġera. Qed nitilfu r-reputazzjoni, qed tesaġera. Qed jitilqu kumpaniji, qed tesaġera qaluli 4 snin wara ġejna grey listed. U għamek naqbel miegħek ġifieri dwar dan il-kontinuum tan-narrativ naqbel miegħek. Però li ma naqbilx miegħek huwa li jiena jkolli ħafna taħdidiet anke ma' nies li huma votanti laburisti u jgħiduli ġifieri b'mod kandidu ħafna. Jgħiduli isma' Ġan, aħna nafu li daw mhux ġrew bina ma għamlu ħafna korruzzjoni, serqu nafu. Imma jiena meta kien hemm in-nazzjonalisti fil-gvern, tant kont inħossni emarġinat, tant kont inħossni li jiena esklus minn kull proċess deċiżjonali, minn aċċess għar-riżorsi, tant kont inħossni l-barra minn kollox. Li illum il-ġurnata nippreferi nittollera li l-gvern jew uħud fil-gvern qed jisirqu milli qatt nerġa' nħossni mhux inkluż f'pajjiżi stess. Issa jista' jkun u li l-potenzjal tiegħi ma nistax nilħu. Illum qed iħossu inkluż? L-istess persuna illum qed tħossha inkluża? Ma jħossix, forsi ma jħossix inkluża, però ma jħoss li r-refuġju tagħha hija l-Partit Nazzjonalista għalfejn l-esperjenza tagħha
Ġifieri ma nafx nirrispondik jekk illum iħossux inkluż jew le, però żgur li ma jħoss li jekk hemm santwarju jew post tar-refuġju għalih li dan huwa gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista. Issa jista' jagħti il-każ ukoll. Ġifieri jien nemmen ukoll li s-soċjaliżmu kif tħaddem Malta jippromovi ħafna din l-idea li inti mingħajr il-partit tiegħek fil-gvern ma tistax għax inti speċa hemm din in-narrativa fqira ħafna. Jidher tibgħol minn idejja. Eżatt, li dejjem intik il-ħut, antik il-ħut. Mhux hekk. Naqblu 100%, però dak ma jinnegax il-fatt li l-esperjenza tagħhom qed ngħidu għal 25 sena sħaħ li daw kienu jħossuhom imma huma da oġġettivament jgħiduli li kienu jħossuhom li l-importanza tal-soċjetà moħħok dal-persuna. L-istanza sik kemm għandu żmien? Wieħed minnhom issa ngħidlek għandu 78 naħseb issa. Jekk għandu 78 ħadd ħassar li l-argument kollu. Għax l-argumenti għaj li jinġili nisma fid-djar, tajjeb, meta jibdew qablu x'għamilna fil-gvern u kif konna u kif ma konniex. U jiedna nibda ngħid imma inti għax qed tgħid għal dal-episodju iva ġara fl-2012. U dal-episodju iva ġara fl-2010. Imma meta tlajna fl-87 u fin-90 fin-92 kien hemm l-istess le, dak kien żmien differenti. U allura dan l-eżerċizzju għamiltu ma' diversi nies fid-djar, anka fl-uffiċċju ġieli, anka meta niltaqa' ma' ċertu nies fin-negozju. U dak li jkunu ta' età ikbar li jiftakru kif ġabru l-Partit Nazzjonalista bejn-87 u 96. Jgħidulek li kien ħafna aħjar minn mbagħad x'għamel iktar tard għal man-nies qed nitkellmu mhux għall-pajjiż, għal man-nies. Imma sfortunatament... X'inhi d-distinzjoni bejn għal-man-nies u għal-pajjiż? Għaliex? Għad nitkellmu għal-personal touch. Forsi wara l-2003 tlifna iktar dak il-personal touch, dak li qed ngħid. U dal-persuna beda jħossu esklus, dal-persuna beda jħossu illi moħna fil-pajjiż, tħanna fl-Ewropa, ġibna ħafna opportunitajiet, imma nsejna l-bniedem, l-individu. Jista' jkun beda jħossu hekk. Imma meta nagħmel dal-eżerċizzju joħroġ biċ-ċar ħafna drabi. Li nisa qablu l-ewwel 5-6 snin ta' gvern laburista, issa, ma l-aħħar 5 snin ta' gvern nazzjonalista. Isek qed qabbel karozza li għadha ħirġa mill-fabrika ma' karozza li l 40 sena barra. Jew 30 sena barra. Il-partit ma ġeddiċ. L-partit ma ġeddiċ, imma anke kieku ġeddet wara ħafna snin bil-forsi li dak li tela jerġa' jibda nieżel għax kif qedlek l-ewwel kollox huwa ċirku. Kellek imperi kbar illi kienu kibru, kienu fl-aqwa tagħhom u spiċċaw fix-xejn. Il-Partit Nazzjonalista mexa f'dik id-direzzjoni. Kiber, kellu ħafna potenzjal, imma mbagħad tilef dan it-taċ. Ma mhux ġust, u dan huwa l-punt li nixtieq nagħmel, mhux ġust li dejjem inqablu biss il-Partit Laburista fl-ewwel 5 snin ma l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar 5 snin. Għaliex fis-sajki tan-nies, fil-subkonxju tan-nies, mhux fis-sajki tan-nies, jisu jekk jitla l-PN issa se jerġa' jkun bħalma kien biss fl-aħħar 5 snin. Issa jiena nerġa' ngħidlek meta ngħidlek ma jfissirx illi għamilna ħażin biss. Għaliex f'dawk il-5 snin xorta minna ħafna ġiet il-pajjiż, imma kifa nirrikonoxxi ħajamillek ressaq. Jaqtaw l-invoice. Jaqtaw l-invoice. Ejja nuru għala xejnek, ħalli zidu jilek. Imma jena xobnu zaħda jew dejjem misl-affarijiet. Anka fuq xarbank ġat li dikdu, għajta t-silma darba. Imma mux sew li aħna narmu l-ġid kollu li kun sar. Imma ovvjament noqqasiet li saru. Mela, ħana niprofa forsi nreġġa' lura l-mistoqsija. Tħoss li hemm affarijiet li l-Partit Nazzjonalista għamel ħażin sabiex għatfadal biċċa kbira tal-elettorat li jinteressaħħom iktar biex nitkellmu bil-mod metaforiku tiegħek l-ikel milli ħwejjeġ li huma ħafna iktar forsi ma ftit astratti għall-uħud imma huma teddida eżistenzjali għad-demokrazija. Jien ma nistax nimmaġina. Il-bnidem dejjem hekk kien. Il-bnidem dejjem hekk kien. Tista' ħassib għandna terminu bil-Latin. Panem et circensis.
Imma la Dan huwa darba fenomenu li dejjem kien jeżisti għax il-bniedem l-ewwel l-ikel u l-kontentizza. Dawk iż-żewġ elementi. L-affarijiet l-oħrajn ma joqtuħx mill-ewwel għax huma aktar astratti, huma aktar intangibbli. Ekkuwa, imma la darba daw, jien iktar forsi familjari mal-ġerarkija ta' Maslow, ma nafx intix familjari magħha li inta fil-qiegħ għandek ċertu ħwejjeġ li huma spiex bħal mettajt int fejn toqgħod l-ikel li tkun tista' tikkopula. Ma taf importanti ħafna wkoll. Li huma l-pedament. Imma sa la darba l-ħaqnieh dal-pedament. Sewwa, għalfej xem li ma nataċ fl-edukazzjoni tal-elettorat li tajlu ma issa kiltmen, u qed nieklu. Ma nistaw naraw li s-soċjetà tagħna tiffunzjona aħjar għalfejn ma ndux bil-priorità l-elettorat mill-sondaġġi jekk jixtu. U tu min iħoss hemm ħafna nies li jħossu li jekk dik hija l-priorità tagħhom li l-Partit Nazzjonalista mhux neċessarjament is-soluzzjoni għal dik il-problema. Xem ħażin, ġifieri jiena nista' nipponta speċa lejn ċertu affarijiet, ġifieri minkejja li sar il-ġid u anke naħseb nisadu anke taħt Joseph Muscat, speċa l-libertajiet ċivili taħt Joseph Muscat, ħadu xejra kompletament differenti, xejra sabiħa, però sar ħafna ħsara. U minkejja li l-Partit Nazzjonalista għamel ħafna ġid, forsi jista' jipponta lejn l-Ewropa, speċa li dan kien moment seminali fl-istorja tagħna. Saru wkoll ħwejjeġ ħażiena li ġaluna nemnu li l-korruzzjoni qiegħda pereżempju fuq hija endemika kważi fil-politika, nagħtu każ. Il-fatt li pereżempju John Dalli, għallum il-ġurnata John Dalli huwa kważi isem li huwa sinonimu mal-lebrożi politika, spex kulħadd iwarbu da, però kien hemm ħabta fejn John Dalli kulħadd kien jaf kemm kien korrott. U Gonzi flok ikkastigaħ, flok għamil eżempju minnu kif kellu jagħmel, batu l-Ewropa jisu taf kif out of sight, out of mind. Daw l-avvenimenti il-partit tagħkom għandu bżonn naħseb jixtarrom sew u jistqar mal-poplu. Isma' għamilna ħafna fuck-ups menna u hekk aħna. U aħna nixtiequ li narfukom li jisma nafu x'għamilna ħażin għax jiena jekk it-tifel tiegħi jagħmel żball u nikkastigah imma ma femx x'għamel ħażin biex naf li perswas li daħer ġej repetih l-żball. U dak li nkwit naħseb ta' ħafna minn nies, speċjalment intom għamiltu, u se ngħid intom naf li inti ma kontx attiv dak iż-żmien ma sentejgħu mexxej. Intom għamiltu daw l-iżbalji kollha. U qisu li dejjem tajdulna qisu ma għamilna ħafna ġid. Li hija speċa l-istess narrattiva. Le, mhix l-istess narrattiva. Li għajdulek il-Partit Laburista. Biex miegħek, le, mela ismani. Għand il-Manux ta' Paċville immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfgħu f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-Manux nirrakkomandah lil kulħadd. In-nuqqasijiet li saru insemmuhom u nirrikonoxxuhom. Għandi kif irrikonoxxejthom fl-ewwel nofsija ta' dan l-intervent li qed nagħmlu flimkien. Imma meta nirrikonoxxu n-nuqqasijiet ma nistgħux niċħdu il-ġid li għamilna. Ma ngħidlekx insihom issa. Imma ma nistgħux nibqgħu. Nissawtu, eċetera, eċetera. Mela aħna skużi, dak li qed ngħidlek. Ma interessa, fil-sens. Saru l-apologiji, irrikonoxxejna n-nuqqasijiet, let's move on. Nħarsu l-qoddim. U x'ħatamlu problema tan-narrattiva li l-Labor jimbotta? Labor kontinwament jimbotta n-narrattiva. Illi aħna, illum, l-istess ta' 10-15 sen ilu. Ħalli dejjem ifakkar lin-nies li da se jerġa' jieħdu kemm. U iktar ma nitkomplu niddiskutu dawn il-fatti, iktar nkomplu qegħdin ngħinu lill-Labor biex ikompli jwassal dik in-narrattiva li dawn ġifieri huma l-istess nies. Dik hija in-narrattiva. Mentri fir-realtà infakrek illi dan il-gvern ilu 10 snin. Sentejn minnhom Robert Abela u stess kien parti mill-gvern ta' Joseph Muscat. U stess.
Però ma li telaw, issa mbdilna. Issa t-ġdijt. U nemnuħ, mux jien, imma min jemnu. Mux għax jaffi wassal messaċ iktar ta' għaliex għandu aktar mezzi, għaliex għandu aktar miljoni minn flus il-poplu, għaliex għandu il-PBS maħkum u għallu jaħkem il-narrativa. Għalek nemnuħ. Mux għax tejli għax biddel il-nis, il-min biddel, il-dak li kallum jirriżenjaw? Il-dak biddel? Iba minkejja li speċa ovvjament incumbency xaġa vera. Fl-2013 il-Labor ma kellux incumbency. Minkejja da wassal messaġġ li irreżona ma' ħafna nies. Skużani, għamlu analizi superficiali. Skużani. Fl-2008 aħna tlifnija l-elezzjoni tal-2013, mux fl-2013. L-elezzjoni tliftuha intom mux rebħu għal-Labor għattejt. Fl-2008 aħna rbaħna l-elezzjoni b'1500 vot. Minn dakinhar bdejna nitilfu għal-elezzjoni tal-2013, jew jekk tittajda, minn dakinhar beda jirbaħ għal-Labor l-elezzjoni tal-2013. U għaliex? Għaliex il-moment illi dan il-Partit Laburista tilef l-elezzjoni bil-1500 u daħal Joseph Muscat u allura kien hemm tibdil, imma mhux it-tibdil biss il-fatt li l-poplu kien diġà b'xiber biftit bagħat il-messaġġ li jridu l-PN u mhux il-Labor. Kellek fis-settur pubbliku u f'diversi postijiet oħrajn u istituzzjonijiet nies illi f'daqqa waħda fehmu li l-Partit Nazzjonalista spiċċa. U dik fehmuha fl-2008. U bniedem illi huwa għaqli fl-2008, 2009, 2010 ilek hija daw, aħjar naħseb għal rasi. U kellna nies meta konna fil-gvern. Fej jkunu dawn nies fiċ-ċivil, fej jkunu. Postijiet differenti ju. Fost oħrajn il-Planning Authority, per eżempju. Li daw kienu jħossu li ħadu l-kariga tagħhom ħabba l-Partit Nazzjonalista. Li dawn kienu jostakolaw l-operat tal-Partit Nazzjonalista. Imma għaliex ikunu diġà qegħdin jħeġġjaw kien hedging their bets. Imma eżatt, din hija mela din hija il-muċċar jew nitkellmu xċar. Le, fidejk, jekk tittamel dik qed narak tħares lejn. Iva qed inħares lejh għaliex l-ilma qed dana kif joġob li single malt ukoll. Ħadiħu id-naqra? Mux ovvja, bro. Imma bes daħir tiftu int. Le, għara, iġiri, mela, ħan indaga ftit speċa del-mistoqsija. Mux bes. Għandu xie problema. Ta' jow għal-wejza, għanna. Ma jabru għal. Ta' parsi għed toffru għaw. Ej, mela, fidejk. Iftaħ da. Mela, le, imma, mela, jgħed niprofa nifem, all right, jgħed ta' jinteressawni kultura u fartik. Mela, inti għattajt li kienem uħut li kienu, mela, għajd li meta? Ftit, bizzejiet, jiena ma tanx nixrob. Kemen qarbnek, mela. U mxek. Ma tħalli l-ħeduna oħra. Inti reliġjuż, u? Ifimni. Nemmen illi minix waħda fid-dinja. X-reliġjuż għandha konnotazzjonijiet li tkun tappartieni għal xi ordni ta' għalek qed ngħidlek. Ma nasab kulħadd reliġjuż u mhux ħadd ma jrid jammetti. Mela, it-tap għandek għaddeħlaw għalli għax dak kif għabra. Mela. Biex nwaħħal xek fil-fizika flok fl-abdi tiegħi. Mela, iġveri ġviri inti għettajt li kien hemm uħut li per eżempju għedin fil-ċivili, għedin fil-PA, u għedin eccetera, eccetera. Li qabel 2008 kien... Wara 2000. Le, ma xinti għettajt li kien hemm shift. Ġviri, biex kun hemm shift qabel li tkun hemm alleanza lejnaħa li jumbat qalbet lejnaħa l-oħra. Wara lejt, qalbet tilef il-Labor 5 biss. Eżatt, id-daw isma next time. Mux ovvja gradual shift, hemm ġejja. Issa, dawk l-uħut jiena x'kienu jħossu qabel il-2008 meta il-Partit Nazzjonalista kien jidher għadu b'saħħtu. Kienu jaħsbu, kienu jħossuhom li tajjeb li kollhom alleanza mal-Partit Nazzjonalista ħalli għax huma
x'kien il-kelma, astuti il-kelma kienet li użajt insejt. Għax kien għandhom laqal tajjeb li ikollhom irbit mal-Partit Nazzjonalista ħalli ħajjithom speċi progressi. Ikollok min ikollu dik it-tip ta' attitudni u mentalità mela le? Ma taħsibx li dak hija attitudni vera ħażina speċi. Hawn min ħares bli b'dak il-mod, ma hija realtà. Fuq din il-kultura, x'beħsibek tagħmel? Speċa din il-kultura li jiena inqarrab li l-nifsi lej partit, ħalli jiena nasal mhux għax għandi xi ċertu ħiliet jew kapaċi fl-innovazzjoni, eċetera, imma għax jiena dejjem urejt lealtà. Speċa x'ħan nagħmlu dwarha di? Għax din hija speċ ta' kultura li wħud bħal Joseph Muscat sab. U għallilna dinaf kif nabbuża men. Di jien ħanixtri l-kulħadd. Ħanixtri l-kulħadd u b'konsegwenza jiena ħanamel l-rrid. Ma taħsibx li din il-kultura speċ ta' il-nazzjonalisti fi żmienhom komplew jipperpetwawha. Jista' jkun, ma jiena ħarsu qudiem. X'inti qed lix inti x'ħatamel. Eżatt, insa tagħmel. Jiena diġà ndirizzajta diġà tkellim dwarha. U qed moċċar bi frażi sempliċi ħafna. Jien jinteressan il-valur tiegħek ma mhux il-prezz tiegħek. Inti Joseph Muscat abbuża minna u qal tajjeb issa naf il-prezz ta' kulħadd nużaha. Ma li qed ngħid moċċar illi jiena min irid jaħdem, min irid jagħti kontribut tiegħu, jien dak il-persuna anka in linja ma dak it-talim li jiena għatlek inħaddan, dak il-valur irridu jiġi utilizzat. U l-valur tiegħek ma jiddependix mill-kulur tiegħek. Il-valur tiegħek jiddependi int xi trid u x'kapaċi tagħmel. Ma xi trid ukoll. Allura xi ħadd illi illum huwa b'xi mod qed jgħin biex il-Partit Nazzjonalista jimxi l-qudiem jirbaħ il-gvern, dak probabbli diġà irid. Ma mbagħad irid ukoll l-valur ukoll. U probabbilment illum għandu l-valur ukoll biex qiegħed jaħdem u qiegħed jgħinni. Tajjeb, ma b'xejn ħażin dak il-persuna jinutilizzah. Assolutament le. Żgur mhux se nwara pin-nazzjonalisti biex nipprova nider l-problema timbet meta jekk inti tieħu l-gvern u mbagħad eventwalment dak għaxenek mela ħaniffaċilitaw. Le, mhux tiffaċil, dak mhux għaxeni, għax rid, allura jien qedlek irid u għandu valur. Għax rid diġà għax qiegħed hemm. U għandu valur ukoll la qiegħed jgħin. U tajtu l-ispazju dak l-ispazju użah. Issa mbagħad hemm nies li llum qed jaħdmu forsi n-naħa l-oħra. Jew ma qed jagħmlu xejn. Imma għandhom valur forsi ma jridux. Jekk wara l-elezzjoni jien nagħta fiduċja, dak il-persuna li għandha l-valur u kun irid ukoll, m'għandix problema bih. Le m'għandekx problema bih, għal-ħares għandek problema bih. U jiena lest naħdem miegħu. Imma taħdem miegħu kif? Għax fis-sens qegħdin f'sitwazzjoni fejn mhux b'mod oġġettiv kif ħataħdem miegħu dal-bniedem. Fis-sens qegħdin f'sitwazzjoni fejn iċ-ċivil minn fuq b'mod eżaġerat, aktar ma jmur, aktar iċ-ċivil qed jintefaħ. Din hija naħseb fil-verità l-ikbar problema ta' korruzzjoni li għandna fil-pajjiż. Naħseb meta todda numerikament jew mod monetarju hija ikbar minn kwalunkwe wind farm tal-Montenegro, għax din hija pjaga enormi da jiena jekk tajtek ġob illum. Mhux illum ħanħallas il-korruzzjoni ma ħanibqa' ħallasha kemm inti ddum maċ-ċivil. Inti qed issemmi ċ-ċivil, kemm infakrek biss illi n-nies mhumiex impjegati biss maċ-ċivil, qegħdin impjegati mal-kuntrattur tajjeb ukoll u b'xi mod qegħdin jagħtu servizz relatat ma' servizz pubbliku wkoll. Tajjeb. Imma inti dak il-bniedem li qed tajt għandek pjaċir bih, jiena naħseb li hemmhekk iċ-ċivil vera għandna problema u ma nafx jekk għandek pjana ċivil, speċa inti tħoss li ċivil huwa minn fuq? Ara, iċ-ċivil bla dubju l-ewwel ħaġa huwa importanti ħafna l-pajjiż u għandu servizz indispensabbli. Però żgur illi mhux ħankun qiegħed nuża iċ-ċivil jew il-kontratturi la biex isiru sinjuri kontratturi u lanqas biex nikkompeti mal-privat. Jiena l-bira kelli laqa ma' 6-7 persuni li huma involuti fil-business fawdex
U daw qed jgħiduli l-akbar problema l għandna aħna li ma nistgħux insibu Malti biex jaħdem. Għallu l-lum kważi laqqas barrani ma nistgħu nsibu, la volja hemm xi 4,000 ruħ Għawdex qed jgħiduli jaħdmu barranin, jaħdmu ġo Għawdex. Tajjeb? Qedtilhom imma mhux qegħdin tħallsu biżżejjed isin kont nafx ir-raġuni għax ovvjament ili nitla' Għawdex u nitkellem man-nies u magħhom. Għalli le, għalli xi ma jistax ikun nikkompeti ma' gvern illi qiegħed jimpjega xi ħadd itieħ 800 euro, 900 euro biex imur sija u nofs xogħol. Meta jiena da ħantih anke kien tieħel f'umija irid jaħdem 8 sigħat, 9 sigħat. Mistax nikkompeti miegħu. Issa b'dak li qed jaqla sija li qed jaqla 800 euro ta' sija u nofs xogħol, inti se tagħmel. Jidhirlek li huwa sew. Verament li mhux sew. Allura ħanħallih. Ma tarax. Jekk inti impjegat trid tagħti il-ħin ta' dak ix-xogħol li qed tagħmel. Issa jekk m'hemm xogħol għalih da. Fis-sens billi hemm in-nies. Ġifieri qed nirrikonoxxu li l-gvern qed jagħmel hekk għax m'hawn xogħol. Altrimenti. Le jiena fuq din naqbel minn fil-ewwel li qegħdi daħqa fil-wiċċ. Għalhekk l-ewwel pedament taħna li m'hawnx qatt. Għalhekk l-ewwel pedament taħna li poġġejna kien li rridu nibnu 10 pilastri ekonomiċi. Għaliex aħna rridu noħolqu iktar xogħol. U mhux lil da ħanejdlu int ma tistax taħdem mal-gvern ma tarax, jekk irid jaħdem, basta jaħdem u jagħti semu. Imma dak jien ħanoħloqlu spazju fejn hu stess jista' jkun jitħajjar jitlaq hemm u jmur jaħdem f'industrija ġdida, dak li rrid nagħmel. Kif dejjem ma minna. Ħloqna l-opportunitajiet. Hemm pjan għaċ-ċivil għal daw l-uħud ipotetiċi insomma fatwali daw li ġew impjegati mal-gvern purament bħala tranzizzjoni għal-lealtà politika. Dak għandek pjan għalihom, ġifieri hemm pereżempju ma nafx intix familjari l-FDR kellu il-New Deal, il-New Deal ta' Franklin Delano Roosevelt. Fejn da qabad speċi kien hemm problema ta' qatt. U qabad u beda jiddaħħal xeba nisma' ċivili ma biex jibnu l-infrastruttura u jerġgħu jibnu l-pontijiet u eċetera, eċetera. Inti għandek xi xorta ta' pjan għax dawk in-nies qegħdin hemmhekk. Ovvjament mill-lat strateġiku politiku inti ma jaqbillek xejn tajt li pubblikament jew qaqqas tagħmilha li tidħol Kastilja u tajt orajt mela ħanaraw min huwa impjegat b'mod adubjus u dak qatt tuħlem. Ma tagħmilx sens politiku. Ara, min illum għandu u nafu li għandu jaħdem il-community service scheme u xorta għandu mpik mal-gvern ieħor, dak mhux korrettu, qed jinkissru r-regoli. Issa xikun. Hemm numru minnhom daw ma jemmejx familjari ma' din dinamika. Nafu wħud. Imma dawk illi qegħdin impjegati u jridu, għalhekk żemmejt li dak iż-żewġ valuri, jridu għandhom valur biex huma jikkontribwixxu u jagħtu l-ħin tagħhom tax-xogħol lejn dal-pajjiż għall flus li qed jaqilgħu, dawk m'għandix problema anzi jibqgħu jaħdmu. M'għandix problemi ma ħankeċċi lil ħadd. Imma ħankun qed noħolqu xogħol biex huma stess jew oħrajn jitħajru imorru fl-impjiegi ġodda li noħolqu. Fil-privat tajt. Fil-privat. Imma diment li daw jipreferu jibqgħu mal-gvern għax isu minn dejjem anke meta kont żgħar jien kont nisma' l-ispeċa impjieg mal-gvern huwa impjieg ħafna iktar siguru għall-ombra, eċetera, eċetera. Allura l-inċentiv huwa l-ispeċa jkollok impjieg mal-gvern ħalli inti biex ta' isek kważi għandek tip ta' insurance. Għax il-gvern qatt ma ħajkeċċik għax jekk ikollok downturn ekonomiku, eċetera, eċetera. Il-daw għandek xi pjana li jom l-ispeċ ta' issa qegħdin hemm għandna workforce tal-qaddisin kif ħan utilizzawa. Hemm xi pjana li jom daw. Li jibqgħu jaħdmu se jkun hemm xogħol għal-jom maċ-ċivil. Għaliex jekk int ħadkabbar l-attività ekonomika, int ħadkabbar ukoll daw il-pilastri ekonomiċi. Xorta irid ikollok bżonn ta' support mis-servizzi wkoll pubbliċi għalihom. Ħajkun hemm żgur aktar xogħol għalihom, però dawn il-pilastri ekonomiċi jridu l-ħaddiema. Forsi jkun qegħdin jinċentivaw ħaddiem oħrajn jew ħaddiema li hemm fiċ-ċivili jew studenti li għadhom telgħin biex jidħlu jaħdmu magħhom. It's not an issue at all. Li preokkupani jien huwa u hawnhekk fejn naħseb għandu jmur anke d-diskors mhux tal-lum biss, imma d-diskors ta' min kun qed isegwi għandu jsaqsi u għandu jikteb ukoll pubblikament. Din semmejta kemm il-darba fil-fatt jien. Mort Għawdex
Jidir li frar Marzu ta' s-sena l-oħra u dħalt ġoħanut kienu għadhom xi ġimgħa tlieta ġifieri qed nisbali għax-xahar biex nagħti idea kien għadu xi ġimgħa tlieta wara li reġgħu fetħu l-ħwienet. Tajjeb, u dħal ġo dal-ħanut kbir enormi ta' ċertu prodotti ħalli ma noqgħodx nidentifikah. U laqani s-sejt għatlu kif intom serin, għalli mux ħazin, għatlu għanzi għandek 4 klijenti, għalli għagrazja tal-la, għalli bejna neċċaqalqu. Għatlu ma għetizit, għalli bil-mot il-mot. Għatlu tajjeb. Għatlu ma għetnarak preokkupat, għatlu xin il-problema, x'għandek, xin għala. Għalli għettara dak it-tifel. Għatlu iwa. U kellu naqra ta' ġuvni, wara l-bank qed jaqdi l-klijenti. Għandu xi 23 sena hekk. Għalli dak it-tifel tiegħi, għalli għaw għalih tiegħu. Għalli imma għalli titħajr jitlaq minn hawn, għalli jmur jaħdem mal-gvern. Għatlu għaliex. Għalli għax il-Ministru semmi li jismu, għalli ejja miegħi. Untik €1000 fix-xahar. Għatlu se jagħmel, għalli qed jaħsebha, għatlu ġifieri les li ħalli l-business ta' missieru. Għatlu jmur jaħdem mal-gvern għal €1000. Għalli, għatlu ma mdejja, għalli le. Iġifiri, għalfej inkwitani jinda l-episodju, għallix għedin noqtlu kol. L-inizjattiva imprenditoriali. Għedin noqtlu kreativita. Issa jinfiz minn il-Covid, meta il-violinist ma sabx iktar xjaħdem. Li dak sibni l-umpik u kontribuċa mod ieħor. Nasal biex nifima, għax altrimenti dak insejmut bil-ġuħ. Issa violinist ġibt eżempju, se dak inkantat, fimt? Imma li bniedem għandu biznis bħal dak, reġa beda x-xogħol għoddej, ħed waqqaf l-inizjattiva kollha imprenditorjali u l-kreattività tinkwitani. Manka dak il-violinist tinkwitani, jekk jibqa' ħogdu jibża jerġa' jmur jagħmel l-attività kreattiva li kien kapaċi jagħmel. Qed tifhimni, għax il-talent, l-arti, l-kultura mhux switch, xertu tfejtu, inti taf xi ġifieri. U allura din it-tip ta' ħeġġa li rridu ranġu nġibu anka fil-poplu, fin-nies li jinvestu ħinhom il-ħiliet tagħhom, il-kwalitajiet tagħhom, mhux jibżaw għax inti semmejt iktar sejf taħdem mal-gvern, iva hemm dik il-mentalità, għad hemm dik il-mentalità. Biex qed jikkonsidra da il-business ta' missieru. Imma forsi fi żmien pandemija tifhimha. Ma mbagħad meta inti tant iddaħħal konvinzjoni li inti tibni pilastri ekonomiċi li jrendu, jiena dik il-migration nara. Dik il-migration nemmina. Għax għamilnija fil-passat, meta ħloqna il-pilastru tal-financial services fil-1994, tajjeb, wara 7 snin fil-gvern, kien hemm nies illi sabu opportunitajiet ġodda u marru għal-pagi aħjar u dak il-pagi baqgħu dejjem jiżdiedu. U għamilnija fil-passat fil-settur marittimu, għamilnija fil-financial services, fil-gaming, għamilnija fil-avjazzjoni, fil-farmaceutika u nerġgħu nagħmluha. Żgur li nerġgħu. Fil-lan tagħkom huwa li terġgħu ġibu l-innovazzjoni fl-intrapriża privata biex tinċentiva aktar kreattività, aktar xogħol, eċetera, eċetera. Ma mhux, u dan huwa punt kardinali, mhux għaskabitu tal-ambjent. Right? Fil-fatt jiena fitilu qed frażi qed li aħna għandna pjan konkret mhux tal-konkrit. U li rrid infisser b'dak il-frażi hija illi aħna għandna pjan konkret nafu x'irridu nagħmlu. Però mhux li rridu nibnu kullum kien biex inwettquh. Si m'għandi xejn kontra l-iżvilupp tal-bini, għax fl-aħħar mill-aħħar kulħadd għandu bżonn fejn jgħix. Kontra l-spekulazzjoni imma? Ismani, jekk ħatejdlek hux kontra l-iżvilupp, ngħidlek minix. Spekulazzjoni. Spekulazzjoni biss biex inti tibni ħalli tagħmel il-flus, jien ħa nipprova ninċentivak. Inti mhux il-flus trid tagħmel, inti l-pjaċir tiegħek mhux għax bnejt biex tagħmel il-flus.
Min jgħan niprofa ninċentivak, inħajrek, biex flok tinvesti fi blokka flats, tinvesti f'waħda mill-pilastri ekonomiċi li ħana nixtuq noħolqu. U xorta tagħmel flus. U dak li Għandek għadbib sa' hemm. Mhix impossibbli imma. Għandek għadbib. Mhix impossibbli fl-aħħar mill-aħħar. Qed nitilfu l-art, qed nitilfu il-bellezza urbana li kellna f'dal pajjiż u l-ġmiel urban li kellna. Illum nafu fl-ma stat qegħdin. M'għadniex inħarsu lejn il-ġmiel illum, jiena rrid nerġa' nimxi f'dik id-direzzjoni. L-estetika għalija importanti, hija preġju, hija valur. X'idirlek mill-pjan li ngħeda l-Partit Laburista u da tal-ġonna tal-ispazji pubbliċi biex ta' issib valur fih? Ħanejlek, tinkwitani saqsini dik id-domanda. Tajjeb. Għax siċċur qabel it-tajjendik. Li jeħtieġ ikollna. Kieku għet li d-domanda kienet ħadd pjaċiri li siċċur wara li inti qed li trid tagħmel żoni spazji miftuħa u pubbliċi għan-nies il-Partit Laburista fil-kampanja għall-istess. Ikkomet li domanda hekk. Jiena spanda iktar li jien ma kontx naf li inti. Appuntu, għalhekk tinkwitani? Issa għalhekk tinkwitani? ma nafix dik. Għalfejn ma tafix? Mela ħamur lura qoret, mela tlaqna lura għall-messaġġ. Mela tlaqna lura għall-messaġġ. Għalfej il-messaġġ mhux jasal. Għax ġol ma wasalx. Minkejja li xi darba kienu nedew daw il-pjaniet, kien hemm xi żewġ periti, wieħed ħu Nigel Camilleri li kien fuq il-podcast u kontrajthom, imma minn għandek qatt ma smajta. Mela hemm problema ta' komunikazzjoni. Issa inti qed tgħid li il-problema ta' komunikazzjoni timbet mid-dislevel li hemm fil-playing field minħabba aċċess ta' risorsi, incumbency, il-PBS maħkum, eċetera, eċetera. Issa, però ħamorru lura għal-communication strategy. Permetti. Ħamurru lura għal-2013. Meta l-Labor ma kellux l-incumbency, ma kellux daw l-affarijiet kollha li qed ngħidu li għandu llum u kellu messaġġ li jirreżona ma' ħafna nies. Il-Labor kien fil-fema tiegħi bħala bniedem li jaħdem fil-medja kien kreattiv, mhux biss kreattiv, imma il-Labor iddeċida isma' jiena ħambih it-tama u t-tama tiġi biss minn dak kollu li hu ġdid. X'għamel qabad nezza il-kelma MLP ilna ma nismawha mid-2012. Joseph Muscat daqqa waħda ħireġ bl-ingravati blu. Il-communication strategy kienet ħafna iktar mirquma u well orchestrated, eċetera, eċetera. Tant li rebaħ rebħa storika. U Joseph Muscat mhux necessarjament kien il-preludju tal-affarijiet. Aħna nitkellmu fuq biss il-popolarità, ġifieri mhux qed ngħidu x'sar wara, jiena qed nitkellem biss fuq il-messaġġ. Alright, mela anzi ħansaqsilek hekk. Mela, Joseph Muscat għadu sal-lum l-iktar politiku popolari tal-mument. Sewa. X'jista' jagħmel Joseph Muscat? Ara. L-ewwel ħaġa żgur illi tallimt, mhux jista' jgħallimni tallimt. Bla dubju jien il-mument li konni kritikah, kon nitgħallem minnu. Żgur mhux ħan nitgħallem jew tallimt kif jew li għandi niftaħ kumpanija segreta x'imkien. U hija naqblu fuq il-komunikazzjoni. Imma Joseph Muscat irnexxielu mhux biss jikkomunika, imma irnexxielu wkoll joħloq biżżejjed alleanzi biex dak li jikkomunika jitwassal kif iridu u jitwassal sew kollu. Ok? Jiena nistiednek u min qed jismana nistiednhom jagħmlu pause issa, jiftħu l-mobile issa u jaqbdu jidħlu fil-news portals. U jaraw ir-rapportaġġi li hemm fuq dak li nkunu wedna llum meta joħroġ dal-programm. Jien Roberta Bela. U probabbilment se ssib li dak li qalu qiegħed fuq net. U tiegħi jkun 2, 3, 4 l-isfel. Dak li qalu se jkun ritratt sabiħ u xi ħaġa pożittiva. U li jedna aħna jew ħajkun MPN u mhux Bernard Grek. Jew ħajkun hemm ritratt li ma jkunx daqshekk tajjeb. Jew it-tlieta li huma flimkien li ħansemmi jew wieħed minnhom. Jew il-messaġġ jekk inkun qed terba' affarijiet pożittivi u waħda kritikajt, iġibulek il-waħda li jiena nkun ikkritikajt.
Ġifieri tajtaw diskriminazzjoni mill-medja Jien anke qed ngħid- indipendenti. Le jien qed ngħid illi il-messaġġ tagħmlu kemm tagħmlu tajjeb, fl-aħħar mill-aħħar jien niddependi minn min jirrapportah. Ma li jekk dan il-pajjiż minkejja li ngħidu illi hawn id-diffikultajiet, minkejja li ngħidu rridu nġibu l-bidla, minkejja li ngħidu li ma jistax ikun nibqgħu sejrin hekk. Jekk aħna mhux ħankunu qegħdin nagħtu l-istess opportunità li żewġ naħat, wieħed se jibqa' b'diffikultà biex il-messaġġ tiegħu jasal. Timbotta kemm timbotta. Tagħmel allegazzjoni pjuttost serja jew. Qed ngħid fatt. Jekk trid issa qbad mobile u ċċekkja. Aqbad mobile issa u ċċekkja. Iċċekkja ulu. Itfu fuq il-laptops issa u fitxu il-portals li tridu. Ġifieri inti qed tgħid li U waraw x'isibu fil-headlines. Anke ġifieri aħna qed nitħattu anke fuq portals indipendenti, portals li għad-direttura id-nies jakkużawhom tipo LoveNPN. Biex inti qed LoveNPN. Jakkużawhom għalfejn jakkużawhom. Għalfejn jakkużawhom LoveNPN. Biex huma jidħlu f'kundizzjonament. To prove otherwise. ġifieri hija parti mill-politika tagħhom li jirwilhom idejhom. Bħalma jippruvaw jagħmlu lilna, intom negattivi. Biex aħna kontinwament ngħidu għaliex aħna pożittivi, ma jien ma rridx naqa' għal dik in-narrattiva. Jien dak li għandi nikkritika u dak li għandi nagħmel m'għandix għalfejn ngħidu li huwa pożittiv. Mela. Għax law għal futur u għal ġid huwa pożittiv. Loveandmalta.com ħaneħdu snapshot tal-moment. Adele say tutti noi, paġna tal-lodja, breaking, Malta to allow standing events on the 11th April. Positive. Putin u Roberta Bera. Mela, Russia-Ukraine invasion, EU. Mela, mux hemm jgħid Bernard. Mela, we're not promoting way Kellek tidħol fis-secondary headlines biex issib dak li qed jindalodu. Is-sidħol forti. Ma taħseb li kollox jeffettwa. Bħala interess. Kollox jeffettwa. Bħala interess. L-udjenza taħseb jinteressa iktar mill-fatt li se neħħu iktar mill-miżuri tal-COVID li iktar milli, għax inti taf li l-LoveNPN konservazzjoni, il-Loveandmalta taf li qed jagħmlu wkoll konsiderazzjonijiet kummerċjali huma jrid ikunu popolari. Hemmhekk ħakemm il-gustus. Dak kemm il-gustus? Fuq TVM News. Ekku. Ġifieri hemmhekk hemm ekwilibrju kważi sħiħ, le? Iva, naqblu fuq il-laptop issit tfaħħa fuq mobile, ħalli tara kif jitla'. Ħadd iġi fit-tieni post, nafs seġri. Ma pretendix niġqabel Prim Ministru ta' ġeħ il-bambin, nifhem li huwa Prim Ministru mbagħad fuq ixu importanti bħal dik. Mela, issa li taf li għandek daw il-problemi. Għalhekk li għaddej? Għalhekk li nibqa' ninsisti għalhekk li X'għalmek Joseph Muscat? X'għalmek? U that is very good li qiegħed fit-tieni, s-sort ikun dejjem iktar l-isfel. Però din hija realtà. Aħna l-underdogs. Mela din tipprova li aħna l-underdogs u mhux qed nikkomplejnja. Għax min ikun l-oppożizzjoni ikun underdog li jkun faċċol min ma jkunx underdog u għandu l-miljuni tal-poplu fidejh biex jużhom kif irid, apparti affarijiet oħra. U jgħidlek li huwa underdog. U jgħidlek li din it-tiġrija ħadd titlaq 0-0. Okay? Li aħna underdogs nafu, nirrikonoxxu. Ma dak li natina iktar stamina u determinazzjoni biex naħdmu iżjed għax nafu li għandna responsabilità ikbar. Dik l-istamina b'mod oġġettiv, kif se tużawha? Tħanna f'ximkien. Tħanna fil-Malta Today qed nagħmlu analiżi, ma sa bħalissa isma' Ara fejn qiegħed l-artiklu ta' Bernard Grek. Mhux qiegħed il-bord. Ejja, mhux hekk imma fil. M'intix qiegħed l-ewwel. Ma tix jaqsam, imma fejn qegħdin, għalkemm qed tinżel biex issib xi ħaġa. Biex nagħmlu l-affarijiet ċari wkoll. Illum hemm ixu Għax dal-lejla dom kif ġraw l-ewwel Iva, naf, Russja, le ma ġas biex nagħtu kuntest tal-min qed Illum, jara. biex ngħidu kollox jekk naraw il-banner tal-ġemp. Imma jiena l-accident. Jekk naraw il-banner tal-ġemp, inti biss tidher Joseph Abela nofsu qisu l-Phantom of the Opera gone terribly wrong. Jiena mhux qiegħed bl-ebda mod għax il-medja għalhekk u nibqa' qatt smajtuni nattakka l-medja jien. Dejjem ngħid il-medja. Issa attakkajt ftit. Le mhux qed attakka, jien qed ngħid favorixxu. Le jien qed ngħid illi l-ġurnalisti għandhom ovvjament l-obbligu wkoll illi jirrapportaw lil kulħadd. U taħseb li Joseph Muscat għal dik il-ħab tagħmel alleanzi iktar milli għamilt inti bil-konsegwenza li l-messaġġ tiegħu wasal aħjar. Intkom tafu x'ħareġ fuq it-Times of Malta?
Tanti joħorġu affarijiet, men. Mux issa? Fuq il-Times of Malta u l-Rubija. Rubija? Il-ħabib Issa tal-Akid. jek ħana għodu, jħana għantin qablu. Sawa, inti għet li imma Joseph Muscat kien speċi ma kienx inkambin dak iż-żmien, ma rnexxielu. Ma nistaw ma jistax negaw li Joseph Muscat communicator tal-blaħla. Iwa, mux ovvja li kien, mux ovvja li, u li ju, iva, ma mux biss, kunem ħafna fatturi. Issa, minn dawk il-fatturi li ju esploita, hemm xi wħud minnhom li inti konsidrajt, meta ngħid esploita b'mod kummerċjali ta' mhux forsi mhux b'mod għandna villan, li inti tikkonsidra li forsi inti għadek ma milġ u forsi għadek ma milġ biżejjed inroż mal-medja, forsi da parti mill-impen tiegħek biex toqra Jina l-medja kull meta jissidnuni nattendi, immur l-intervisti, il-bieraħ għamilt ukoll round mortant il-media houses kollha, tkellim mal-ġurnalisti, kmamar ta' ġurnalisti mimlijin, bil-mobiles fidejhom jirrekordjaw x'qed ngħid, ma kelli ebda problema kwa ħadd isaqsi. Jiena nemmen li l-medja hija alleata mhux tiegħi, alleata għal-pajis. U allura nemmen il-tnejn għanna kemm il-politika u kemm il-medja obbligu biex dal-pajis immexxu l-qoddim. Imma inti qed li Joseph Muscat x'għamel xi ħaġa li jintadek ma għamilx. Naħseb illi Joseph Muscat kien irnexxielu wkoll jagħmel ċertu tibdiliet mhux biss ta' persuni, għax dik mbagħad tagħmilhom wara fir-realtà. Naħseb għamel waħda importanti qabel, mbagħad nista' nitħattu fuqha. Meta naħħar Anġlu Farrugia? Amen. Naħseb dak kien hemmhekk fejn dbaħt li dan ir-raġel Madonna saċerdot tar-ritwal metaforiku. Meta l-Anġlu Farrugia, forsi ħanirrakkonta naqra l-episodju ħalli n-nies jinkwadraw, bażikament ftit ġimgħat qabel l-elezzjoni ta' 2013, Anġlu Farrugia mar fuq Xara Bank u kien jiddibatti lil Simon Busuttil. Simon Busuttil mesaħ l-art bih ġabu jitkellem letteralment waħdu taħt il-bank, kien hemm moment ifittex il-karti, kienet traġikomika kważi. Jiena naħseb li dik kienet parti mill-istrateġija ta' Joseph Muscat. Naħseb Anġlu Farrugia kien jirrappreżenta dak kolli huwa il-labor tal-passat li forsi mhux daqshekk xprunat, li mhux daqshekk artikolat, tellaw fuq l-ola artal pubbliku ta' dak iż-żmien, dak iż-żmien kien Xara Bank, kulħadd kien jara Xara Bank, wera lil poplu Malti ara dan huwa il-labor l-antik qed tarawh kemm hu tannik, kemm ma jafx jitkellem hu dar raġel, kemm hu patetiku. L-għada fil-għodu qatlu. Anġlu Farrugia kien il-ħaruf tas-sagrifiċċju ta' Joseph Muscat. Naqblu? Tista' tgħid? Issa, inti mhux qed ngħidlek għandek bżonn ħaruf tas-sagrifiċċju dak ma nafx ma nemmenx li inti dik ix-xorta ta' persuna, però għajr speċa dawn il-komplotti xi daqsxejn oskuri. Il-fatt li ġeddet il-bixxa tal-partit minn fuq s'isfel, id-dera tiegħu, il-mod kif kien jitħaddet, li n-nies ta' madwaru kienu kollha ġodda. Jiena per eżempju segwejt għax bat li l-ħolqa minn għalija Chris, jidirli. Meta ħadd l-għadda, kont fuq l-għadba tal-dar ċentrali, intom dar ċentrali u tiġu. Dejjem nitfixkilhom dawk. X'imdejt nara dawk il-bnader hemm kollha tal-Maluma, biex l-ewwel ħaġa li batt il-Chris bro, logo ġdid King. Inħoss li jisu qed tippruvaw punt minnhom tajli ejja ma nodux nitkellmu fuq il-passat. Imma mbagħad nisma' lil Mark ħelu ta' ġifieri. Tridu tisimgħuh lin-not tan-nazzjonalisti? Ejja, mela tieħulhom. Ejjew nazzjonalisti. Mhijiex ix-xorta ta' politika li tappella lili. Ma taħsibx li hemm bżonn tiġdid fil-komunikazzjoni. Taħseb li mhix biss hija l-politika. Sorry? Taħseb li mhix biss hija l-politika. Le ma naħseb li l-komunikazzjoni hija fattura enormi. Ma jien naħseb li t-triq il-qudiem hija l-awtentiċità. Naqbel. La il-marketing, la hija d-dera, la hija l-falsità, imma l-awtentiċità. U jiena minix ħaniprofa nagħmel għal Joseph Muscat, għax Joseph Muscat kellu modell li rnexxa. Dak il-modell ta' Joseph Muscat irnexxa bit-tajjeb u bil-ħażin tiegħu. Jiena Bernard Gregg. Fil-waqt li dejjem tallimt minn kulħadd u anke minn Joseph Muscat, mhux ħanimitah. Jien minix la
nistim il-passat la tiegħi u laqqas tal-partit. U allura mhux ħanoqgħod inbiddel biex ta' parsi iġġeddidna. Mhux ħanbiddel bandiera biex ta' parsi parti ġdid. Mhux ħanbiddel l-innu biex ta' parsi parti ġdid. Jien diġà biddilt l-attitudni ta' kif aħna nitkellmu man-nies, ta' kif aħna nġibu ruħna man-nies. Jien anke ġejt hawnhekk illum nitkellem miegħek. Bir-riġenerazzjoni kollu tal-Partit Laburista u bil-progressività kollu. Robert Abela ġie qudiemek. Aċċetta l-istedina. Negative bro, by the way, jena smajja rajt WhatsApp, naħseb fil-WhatsApp tijak li inti għat li tamil il-banju ta' silġtana, kabel darba Robert Abela jaċċetta u xek, kienem dik it-taħdida li forsi ma kellix ngħid pubblikament imma ġonu. Tista' forsi sejħu l-ħabib tagħna Robert? Għawek, le, eħeżat, għawek, ġod il-kamera ta' għawek, Robert. Mek fil-kamera. Appell lejja. Xnajdlu? Għadlu li Chris jaf xinat jew Chris daħlek f'xi basla li ma naf. Le. Jien ismani, jiena Robert, jien li ngħidlek biex tiġi ħan id-dibattu. U milli jidher titmur biss fejn tkun sejf jew fejn taħseb li timla sala b'ħafna nies li lest li ċaxpulek. Kun autentiku, ejjen iddiskutu, u mbagħad anke jekk hemm bżonn nagħmel banju tas-silġ għal ġomma li għal vojn nibżar nuħurieħ. Lex nuħurieħ bro dik għawis l-sistema immunitarja tal-ħadid iġibilek, tal-ħadid. Dispeċini bus salamlu għallum. Mela, biex morlu la komunikazzjoni, bro. Ma l-banju kbir bizzejiet? Il-banju kbir bizzejiet, bro, u biex najdu kollox qabbadna winch. Għet naqbad miegħek. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lid Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Għandek parir bħal ta' xaħat li huwa li l snin fil-medja, le dak li għandu Daru. Ħana millek naqajjen ħassa. Nirringrazzjak. Il-bniedem għax ikun medi billi konta tajtint forse l-ewwel li bdejt tajt l-ispeċ ta' il-bniedem irid jaħseb fil-ħobża ta' kuljum u għandu l-inkwiet finna forse għal inkwiet familjali fuq ix-xogħol, eċetera, eċetera. Ma tantx għandu ċans jipproċessa kollox fil-fond li inti tgħinu li simbolikament jara li dal-partit vera ġeddet b'mod ta' communication, fl-ħar mill-ħar communication għalhekk taħdem. Naħseb li se tipperswadi l-ħafna nies, ħafna aktar nies, li tal-inqas jagħtuk l-opportunità li jismawk aktar mill-qrib. Naħseb dak l-impenn, dak il-pont irid isir min-naħa tal-Partit Nazzjonalista li jippruvaw jispjegaw il-min m'għandux ħafna llum, pereżempju kon ġejjaw fit-taxi. U taxi driver għalli tal-ikebs, għalli jumma tanċi kolli ċans insegwi, għalli kollha l-istess daw. Speċa mbagħad bejt nitħaddet miegħu, speċa għalfejn tajt li kollha l-istess. Imma il-punt huwa li da m'għandux ċans joqgħod jara, speċa għalih politika kollha ħaxxejja blu. Naħseb li jekk bniedem bħal dak jara xi ħaġa ġdida u mhux l-istess maduma li ra fl-87, jew ma nafx meta nadejtu del-maduma. Ila daqsxejn iżjed. Naħseb li jista' jibda jipproċessa il-possibilità li hemm it-tiġdid. Fit-teorija tal-marketing iva għandek raġun perfettament. U l-marketing għandek bżonn u fl-aħħar mill-aħħar. Iva, però ma naħsibx li hija l-iktar ħaġa importanti. Jekk inti taqbad xarba popolari, pereżempju, l-logo għadu l-istess bħalma kien kemm 70 sen ilu. Ngħidu għal Coca-Cola jew xi ħaġa pereżempju. Iġifieri ix-xarba kienet u baqgħet l-istess. Xejdu li hemm imma l-fliexkun jinbidel, il-kuluri jinbidlu, mbagħad jerġgħu il-Coke Zero, meta kont għandna l-Olanda rajt Coke ta' dam, eċetera, eċetera. Mela qed kompli tikkonferma li jinbidlu n-nies, jinbidel l-attitudni, iġġeddet ma' żmien. Imma l-ideali u l-valuri baqgħu l-istess.
Imma ġeddu. Tal-coke jew le, no, all right, ma. We're conflating. Mela. Mux qed inqablu? Imma qed naqblu li l-marketing tal-coke inbidel interament jekk tara l-coke kif kien jirreklama 50 sena ilu. Kif nimmarketjaw qed inbidlu. Però mhux qed jitbidel il-logo. Mhux qed jitbidel l-isem. Dak huma b'rispett. Frivoli taħseb. Rispett koll. Politika għalija hija ħafna iktar minn hekk. Jien naħseb hija ħafna saffi, naħseb dak l-impenta hija. Ħafna iktar minn hekk. Naqblu, ġifieri jien għandi referenza kbira għall-politika, fis-sens li naf li l-politika hija strument ta' inġinerija soċjali trement u minnalla nax li kieku għadna noqtlu l-xurxin u għandna niklu trabi ta' qed neżaġġa. Imma fl-aħħar mill-aħħar hemm m'għandux iċ-ċans li jinteraġixxi għax ikun impenjat b'affarijiet oħrajn u naħseb mhux bil-bandiera taħt tixbdu. Naħseb ukoll jiena. Ħanejlek kif tixbdu. Ħanejlek kif tixbdu. Billi tiġi fuq il-podcast ta' John, Robert. Dik waħda mill-affarijiet. Ma probabbli huwa jitlef jekk jiġi hawnhekk, allura ma jiġix. Imma ħanejlek kif jimxi il-poplu Malti u kif dejjem immint illi naħdem jien. Inti qatt qabbad bajjat? Disgrazzjatament hija men. U kif qabbad ta' fittix ta' fuq paġni s-safor? Qabbattu. Xillum. Kelli qabdu mal-pexwa tal-mara u nġorru ta' semmi li ħaddim jagħmellek xi ħaġa tajba tajba, xogħol tajjeb id-dar. Ejja. U le, għandi electrician tal-qalb tal-la. U kif il-tqajt miegħu? Laqani ħabib. Proset sieħbi. Jekk qed nagħmel l-politika jien. Imma il-laqqak ħabib. Jekk hemm ħafna nies li diġà huma preżentament album maqtuwa, hija unlikely li ħajlaqqawk mal-ħabib. Le. Mhux bil-forsi laqqawni huma mal-ħabib. Imma jekk huma jirnexxi li jinfluwenzahom, huma ħajinfluwenzaw lill-ħabib. Dak huwa l-mod kif qed nagħmel politika. Ġifieri lil hinn mix-xinxilli, lil mill-binadar, lil hinn mill-istampi, lil hinn mill-faċċati, lil hinn mill-falsità, lil hinn mill-mod kif nilbsu, kif nidru. Il-politika hija l-ħajja tan-nies. Il-politika huwa kif tolqot lin-nies, il-politika huwa kif tħabbat mal-qalb tan-nies. U fuq hekk qed naħdem jien, l-awtentiċità dejjem kienet il-massima ta' ħajti. M'iniex bniedem perfetta. Right? Kull darba nisma' x'inhi? X'inhi? Maħniex perfetti. Ma jien fuq qed nitkellem, jien m'iniex bniedem perfett, mhux kont mhux perfett. Ma marriġ nagħti l-impressjoni li għax qed ngħid l-awtentiċità hija l-massima ta' ħajti, isni jien kollox nagħmel sew ma tarax. Mhux kulħadd jagħmel żbalji fil-ħajja. L-awtentiċità anzi tirrekjedi li l-imperfezzjoni. Mela, mid-dera il-maduma nista' naqta' qiesi, hemmhekk se tibqa'. Chris, inti għandek nofsija wara jew biex nitkellmu fuq il-maduma. Ma fux ħamdu. Kemm għadda ħin xtaqt li nkun konxu? Sjanot. Mela, reċentament xi jumej ilu, minn meta ġi rekordjat dal-podcast, telqu, tneħħew, tkeċċew, ma nafx, xi wħud mill-partit. Fosthom Kristi De Bono, per eżempju. Mela, Kristi telqet minn jedda. Mela, jiena l-ewwel, ara kemm huwa dak li ngħid ma jkunx hekk. Jien qedlek. Jien naħdem ma' min għandu valur u jrid. Kristi m'għandix valur? Kieku ma kellix valur, ma kontx tajta xedaw kif tajta. Ok, meta għamilt il-reshuffle. Però wasal dan il-moment u qalt li nixtieq nieqaf. Allura ma tridx tkompli. Inut li għandha l-valur, jekk ma stajtx inkompli, jekk ma rridix tkompli. U l-istess l-oħrajn. Anka Claudio Grek għandu valur kbir u dak il-valur għadna qegħdin nutilizzawh. Però ma rridx ikompli ikun deputat. Però jrid jibqa' jaħdem modi oħrajn. Allura qed nuża dak il-valur u dik ir-rieda bil-modi l-oħrajn. Mela, alright, fuq Kristi, mela. Fuq Kristi għandi problema. Mela,
nafu li. Għandek kull dritt. Nirringrazzjak, naħseb. U mela, Kristi bħalma nafu wara li sirna nafu minnu il-proprjetarju ta' 17 Black, l-istorja tmur li marret kelmetu biex il-partit jieħu xi xorta ta' sponsorship forma ta' ma nafxiex. Hemmhekk diġà għandi problema l-ispex ta' din għalija instanzjazzjoni ta' xil problema ta' qrubija bejn il-biznis u l-politika. Aktar minn hekk nafu wkoll li Kristi għamlet 3 snin għandha impjieg mal-Malta Gaming Authority u ma tidirx għax-xogħol. Fl-istess ħin tinkassa l-paga. Fottitna l-ġmil ta' 90,000 di kważi 100,000. Kif jista' jkun li xaħat bħal dik inti tara denja ta' shadow li ovvjament jaf ifisser li fi żmien fejn il-PN ikun fil-gvern ħakolla iktar minn shadow. Kif nista' nafda, di ma stajx nafda b'ġob daqshekk puerili, nista' nafda b'ministeru. Mela. L-ewwel ħaġa l-istorja li inti semmejt mhux eżattament kif qed tirrakkunta inti. Tal-impjieg jew tal-17 Black u l-owner tal-17 Black. Hemm xi fatti li huma differenti. U ma nixtiex nidħol fihom għaliex anka jinvolvu affarijiet li jiena ma rajtx bajnejja. Huma biss dak li ġie rapportat fuq dak li raħad ieħor. Sobi ħadd it-tazza tal-whisky. Ejja l-tazza tal-whisky u xejta mela. Xorta mhux problema. Update żgħir. Tazza oħra jekk jogħġbok. U il-politiku jħodlok l-affarijiet tiegħek? Kapitalist, ġifieri moħħok. Mela, tazza tal Mela. Mela, L ħaġa laqqas naf għalfejn qed tagħmel din id-domanda meta għallum Kristi laqqas għada. Le, ħana l-kalfej, jiena li xtaqt inkun naf, vera, l-iktar ħaġa li tinteressani hija x'kien l-inċentiv li wassal biex Kristi ma tibqax fil-Partit Nazzjonalista. It-tama tiegħi kienet li tajlis maġan. Jiena ħares li ħwejjeġ li għamlet li jindikaw xorta ta' persuna taf tkun meta tu aktar poter u ddeċidejt li din manda tkun imkien irrib lebda xorta ta' assi u risorsi tal-poplu. U għal-daqstant keċċejta. Li tixtieq tisma' inti nirrispettaħ, però ma jfissirx li huwa ir-realtà. Ġi mhux ħanejdulek għax tixtieq tisimgħu. Qatt ma kont hekk u mhux se nsir illum. Kristi De Bono kelli raġunijiet personali u ma xtaqx tkompli għaddejja. U daqshekk. Issa, jiena ċaru tont, għamil stqarrija li jiena mett il-ħadd ma jkontestax. Jien għandi stil differenti ta' kif naħdem. Jiena nurik kif jien, nurik x'inhu l-boundaries tiegħi, għalkemm jiena ma nagħmilx kollox ġo boundary, imma nurik fejn. Mhux il-boundaries tiegħi mhumiex riġidi u ma ftit flessibbli, però taf fejn huma x-shades tagħhom. U nimxi il-qudiem f'dik id-direzzjoni. Min lest li jaħdem f'dik id-direzzjoni jista' jaħdem miegħi. Kristi għażlet li ma tkomplix għal raġunijiet personali li m'għandhomx jaqsmu xejn ma' il-boundaries tiegħi. Naħseb li ma qaltlix. Naħseb li tatni raġunijiet purament personali. Ġifieri għalik minkejja li għamlet dawn il-ħwejjeġ li jiena nikkonsidra immorali għalik li kieku Kristi ma rreżenjax. Kun kontent li din tikkontesta fis-sem il-partit tiegħek. Tlaqt minn statement li għalik huwa morali. Mhux morali għalik. Żomm. Qedlek l-ewwel storja, l-ewwel dettalji jien nafhom ftit differenti imma xorta mhux se nitlu fihom. Rigward li xu tal-paga, jiena naqbel. Jiena qedlek l-ewwel illi jien ma naċċettax li xi ħadd jaħdem sijasi u nofsi jieħu l-paga. Ġifieri diġà qegħdin naqblu. Fuq il-valur, eżatt, fuq dak ġaqbilna. Eżatt, hemmhekk id-dilemma tiegħi. Issa. Imma ejja ngħidu mbagħad realtà oħra li għandu bżonn tal-pajjiż għax nistgħu nitkellmu fuq l-ideali. Le mhux ideali. F'dal-pajjiż għandna problema endemika fil-politika. Il-politiċi, il-partiti, l-ewwel ħaġa, jiddependu bħal kollox mill-finanzjament. Tajjeb? Mela, irridu nindirizzaw il-finanzjament tal-partiti li irrilna naħarbu. Idna naħarbu. U allura hemmhekk nistgħu
inserħu ras in-nies mhux insolvu. Mhux insolvu, inserħu ras in-nies li l-partiti żgur ma jiddependux minn ċertu persuni, għalfejtlek mhux inserħu rasna. Għaliex fil-każ tiegħi ma tiddependix fil-każ tal-Partit Nazzjonista. Ninataw donazzjonijiet, però dak id-donazzjonijiet żgħar li ninataw anka minn ċertu kumpaniji. Tiddikjarawhom? Of course li jiddikjarawhom riċevuti. Però Xorta ma jżommunix jew ma kondizjonawniex kif aħna nagħmlu l-politika u niddeċidu. Tajjeb. Imma kemm ikun aħjar kieku jiena m'għandix għalfejn aċċetta dik id-donazzjoni. 300% Mela finanzjaw il-partiti. Però biss li fuq xi ħaġa oħra ma kellimniex fuq Kristjan. Il-politiċi. Okay. Deputat fl-oppożizzjoni paga ta' 20,000 euro. Stupida ħafna. Kap tal-oppożizzjoni paga ta' 40,000 euro. Imma dawn Prim-Ministru kienet tafhom paga ta' għall-politika. M'għandux jaqsam, imma ħanibqgħu niddiskutu l-Kristi li llum Kristi mhux qasbis ħadd ikkontesta. Le ħanajlek, le hija imma mhux Kristi kellha impjieg. Jien tipprova nsir nafek. Kristi kellha impjieg. Kristi kellha rwol. Milli qed tgħid inti ma marret għat xogħol jiena jirriżultali differenti. Marret 5 darbiet biex inkun jiena jirriżultali differenti. All right? Jiena anke meta toħroġ l-istatistika ta' kemm jien ma morċ il-Parlament meta ħarġet tas-sena l-oħra. U rajt qed kif jista' jkun ma morx daqshekk drabi. Għax ikun hemm seduta filgħodu filgħaxija u mort ta' filgħodu biss mhux ta' filgħaxija. Allura l-oħra jew xi seduti oħrajn jinkluduhom. Le ma hija ammettiet. Issa, hija ammettiet illi PNP admits to poor attendance. Poor attendance. Sewa? Ċekki waħda għadet tali kollu ċans. Poor attendance. Showed up about a dozen times over 4 years. A dozen times over 4 years. Imma dakax l-allegazzjoni u li ammettiet. Ma, Għaxina jintqalu ħafna affarijiet fuq il ma jkunux minnhom. Skont l-artiklu miktub minn Chris Peregin. Ups. It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħinha eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu t-timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-Università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Imma jien li interessani u għarfu l-finanzjament nixtieq naqbala miegħek għax naħseb huwa diskors argument utli immens. Però jiena li interessani u għax fil-bidu għatlek nixtieq nsir nafek kemm jista' jkun. Mela. Inti ġejt inti għattajli li kieku Kristi ma qalti xisma jiena ħammurna tiħin l-tfal tiegħi kif saħqet fil-istqarrija tagħha, inti kont tkun komdu li xi ħadd li jagħmel din ix-xorta ta' serq mill-poplu, jikkontesta fisem il-Partit Nazzjonalista. Issa dik nara kważi identika bħala dinamika ta' per eżempju meta li speċa inti għandek le, ħalli ma nagħmilx comparisons. Inti għandek setta valuri li huma evidentament qed tajli isma' le min jisraq il-poplu, min għandu jagħti X amount ta' xogħol l-poplu, l-istat, għandu jitieħ. Kristi ma mlitiex għal 4 snin sħaħ. Serqet. Dak serq. Kif inti komdu bil-sistema ta' valuri l-għandek li xaħat bħal Kristi jirrappreżenta l-partit tiegħek u eventualment iġestixxi l-assi u r-riżorsi ta' niesna. 2020. Jintħart kap tal-partit f'Ottubru 2020. Ġdat għandu dak ġurnata? Frar? Jina nemmen fi second chances. Mux uff. Mux uff. Naqset, u rikonoxxit li naqset, ma l-persuna meta jinsirt kap, sibta qed tkun qed tattendi mill-informazzjoni li jiena ġbart fil-konverzazzjonijiet u qed tagħmel xogħla. Imma u daqshekk karestija ta' talent li ħajkollna nġerħu dat-tip ta' nies. Fejn huma l-nisperfetti fejn huma n-nies li ma jagħmlux dal-affarijiet illi qed jersqu lejn il-politika llum. Ma nafx li inti qed tiltaqa' magħhom. U allura. Anzi kważi tiddiswadi nies li huma mhux perfetti. Le ma tiddiswadix. Ħanejlek għaliex faċli insibu d-difett u l-ħażin ta' kulħadd.
U ħafna drabi ma nirrikonoxxux is-sagrifiċċju li dak il-bniedem li mhux perfett. Minkejja li mhux perfett, qed jagħti kollox biex jagħmel xi ħaġa għall-pajjiż. Imma John. Ma mhux perfett, mhux perfett huwa nċempel sik. Mhux perfett, mhux ma mhux xogħol 4 snin u l-inkassa l-paga dik hija. Imma meta dħalt jien, nerġa' ngħidlek. Għalija dak reat. Ma kienx dik is-sitwazzjoni. Missu bittieħdu passi jekk kien reat. Right? Meta dħalt jien ma kien hemmx dik is-sitwazzjoni. U mxejt il-qudiem. Jekk illum jirriżultali lillum jien għandi xi ħadd madwari li mhux qiegħed imur għax-xogħol u jitħallas, tajjeb, jien nieħu passi. Ma nieħu passi f'dak li jiġri fi żmieni. Ma nerġa' ngħidlek jiena nemmen fis-second chances. U għalhekk qedtlek lil mill-maduma, lil mill-innu. Il-Partit Nazzjonista huwa ikkonsidrat għalkemm mhux korrett għal-qas li huwa elitista. Huwa konsidrat jew kien holier than thou. Li huwa partit li nkollu jiġġudika l-kulħadd. Jiena meta nitkellem li nemmen fil-persuna, dik il-persuna li tista' tkun żbaljat, jekk dik il-persuna trid timxi l qudiem, dik il-persuna jien lest inti għattini ċans. U hawnhekk ukoll sa ċertu punt, imma speċta l-iżbalji ma jeżistux fuq mhumiex monolitiċ, ma jeżistu fuq spettru sħiħ. Hemm żbalji u hemm ma mhux għax-xogħol 4 snin. Imma nerġa' ngħidlek, jekk jiena sitt persuna illi kienet qiegħda tattendi għax-xogħol u qed tifhem u fehmet li kien nuqqas, mhux nimxi l qudiem irridu. Ma jekk jiena llum insib persuna li llum qed tonqos dik il-persuna ma jiena hekk inħares leha forsi għax kultant ikunu selettivi. Le mhux mela xi ħadd mela għalfejn għalfejn ikunu selettivi. Mela xi ħadd illi ixerret materjal pornografiku. Le ma jiena ippermetti li da xejn. Jiena ħan iddefendi ta' xi ħadd intimu miegħu. Mhux qed tkellem xi ħadd li ħajqgħod jiddefendi l-indefensiv li btaf. U allura. Imma, jina jekk nħares lejh, niprofa kemm jista' jkun nħares lejhek il-gvern u n-nies li hemm fil-gvern u n-nies li hemm fil-parlament. Jiena ħares lejhom u ngħid il-dan impjegah kieku. Il-tweġiba hija ovvjament li le, għax hekk di fl-istorja tagħha fuq is-CV tagħha għandha kienet taħdem ma' kumpanija pereżempju 4 snin inċempel kumpanija isma' dik kif kienet mor fuq ix-xogħol. Kienet titfaċċa, alright, grazzi, tajt mus ndaħħala. Imma għax flus il-poplu u mela ntuha second chance. Ma naħsibx li hija fair ħafna, ma naħseb li hija konsiderazzjoni inkorretta. Issa nerġa' ntenni, għaw karestija daqshekk kbira ta' talent li konna nitqannaw b'nies bħal Kristi. Ġifieri inti xi ħadd li kellu problema ta' droga u rriabilita ruħu minnha u ġi biex timpjegah miegħu. Jekk fuq is-CV mhux ħajktibha, jkun hemm miktub li kellu jew jgħidlek ma timpjegax. Le, nimpjegah. Id-differenza hija. Importanti mhux ir-rieda tal-persuna li tirriabilita ruha, li fehmet li żbaljat u tirranġa dak l-iżbal. Ħanibqgħu hekk f'dal-pajjiż, mhux dal-pajjiż biss. Ħanibqgħu hekk. Naqtaw rasim. Hemm distinzjoni oġġettiva bejn xi ħadd li jispiċċa marid għax minnu vittma ta' droga huwa marid. U xi ħadd li konxament jistembaħ ġurnata wara oħra u jgħid xogħol. Ma naħseb li dik hija distinzjoni. Naħseb li qed tissimplifikaw is. Le, u naħseb Einstein kien jgħid l-iktar teoriji perfetti huma dawk li huma super sempliċi. Yes. Le, għax li qed insib naqa' problematiku fli qed tajt huwa. Meta speċjalment tikkumpara ma' xi ħadd li kien fil-vizzju ta' droga. Ir-raġuni li tat Kristi kienet li għax ma jtu x-xogħol. Issa. L-ewwel net jekk jiena nkun fuq post tax-xogħol fejn ma jħadmunix u ma nħosslix valutat, nitlaq. Nitkellem, mbagħad nitlaq. Da tiddili xi messaġġ. Laqgħa xejn anzi. Life or it. Il-sieda l-meta? La sinsar. Naddu għal-mistoqsijiet tal-Patreon. Ġifieri, moralment at the very least kellha id-dmir illi di titkellem isma' dawn mhux qed ituni xogħol.
Iħasseta komda tieħu l-paga. Qegħdin niddiskutu fatti li seħħew qabel jien sirt kap tal-partit. Imma issa Meta jien sirt kap tal-partit, sirt persuna illi kienet iddeċidiet li tibqa' tagħmel u tagħmel ix-xogħol li kienu jew li ħajtu jew li tawa. Mela, Dak li qed nitkellmu. isma' għax Qed innaqblu li jekk jiena kolli persuna llum illi mhux qed jaħdem, mhux qed jagħti l-ħin tiegħu tax-xogħol u jitħallas, dak il-persuna nkun qed nieħu passi fuq. Mela, għax il-ħinet jaf, mela, fuq il-finanzjament tal-partit u na extra time. Ma fuq, sija. Mela, fuq il-finanzjament tal-partiti, kemm tħoss li tiddanneġġa Għalek tkellimna xejn fuq il-viżjoni. Le ħantlu fija fil-patrun saqsew ħafna ta' fuq il-vizjoni. Imma jekk tax kif qed ngħidlek kien tinsir naf li ovvjament il-viżjoni hija parti mill-identità tiegħek ta' nagħmlu. Mela, fuq il-finanzjament tal-partiti, kemm tħossok li tiddanneġġalek il-kredibilità il-fatt li l-istazzjon tal-partit tiegħek ilu ma jdaħħal il-konti jiddaw l-aħħar 13-il sena u nemes ma dik għalfej speċa xed iwaqqafkom milli tifqu tiksru l-liġi. Mela. Hija domanda illi jiena nirrispetta ħafna bħal kull domanda li għamilt li ma di mod partikolari. Ara, l-ħaġa mhix sitwazzjoni feliċi li l-Partit Nazzjonalista, il-medja tiegħu u l-Partit Laburista, il-medja tiegħu ikoll għandhom l-istess problema. Min-naħa tiegħi waħda mill-affarijiet li għamilt mill-ewwel huwa din irridu nindirizzawha. Hemm numru ta' diffikultajiet tekniċi illi ma tistax issir malajr, pero il-moment li jirnexxina nelbuhom dawn se nkunu qegħdin nagħmluhom. Però tapprezza, din hija waħda mill-problemi tekniċi li għandna, illi iktar ma jkunu l-bot is-snin biex inti tagħmel l-accounts, iktar ikollok diffikultà anke l-ċerti firem. Tapprezzadi. Diffikultà l-ċerti firem tal-awditurja. Per eżempju, għaliex inti trid issib il xi ħadd li jkun qiegħed jagħmillek x'ismu għal dak it-tip ta' karti. U allura meta aħna nkunu qegħdin nagħmlu affarijiet, fil-waqt li tipprova ikun hemm ċertu diffikultajiet tekniċi fost oħrajn. Ma xorta rrid u qiegħed nagħmel problema waħda ta' awdituri li mhumiex lesti jitfgħu hija waħda mill-problemi li jista' jkollna. Imma għax hemm straġi. Le, mhux għax ikollok straġi. Għaliex inti jridu janalizzaw l-affarijiet kollha, u jridu janalizzaw l-operati, il-karti. Ħanaqbdu ta' 21, 22, 19 per eżempju. Iva, dawk bla dubju. U bat tibqa' sir lura. Le, ma forsi nistgħu għall-inqas. Tibdew tippubblikaw dawk. Iva, bla dubju. Bla dubju. Ma xed waqqafkom li tippubblikaw dawk għax dak mhux milux. Jien isma' sena u 4 xhur tajli. Minix 10 snin ta' kaptu l-oppożizzjoni, sena u 4 xhur. It seems a long time, but it's not, believe me. Bro, l-lum riflettejt aħna qasilna sena nagħmlu dal-podcast. Emmana. Iġirin inti għattajt li hemm ħwejjeġ tekniċi li ma jippermettulkomx li toħorġu dawn l-affarijiet fil-pubbliku. Imma determinat li nagħmluhom. Le mhux ma jippermettix noħorġuhom fil-pubbliku. Le ma jippermettulkomx jiġifieri ma stumbling blocks qed ngħid. Kollox se jsir. Kollox se jsir. Time frame? Li nista' ngħidlek millum kemm seddum biex tagħmel naf li mill-ewwel jien tajt istruzzjonijiet biex dawn isiru, qegħdin isiru. Imma tifhem li din il-ħaġa tiddanneġġa l-kredibilità. Tiddanneġġa kredibilità ta' żewġ partiti. Naqblu, iva. Naqblu. Imma intom iktar speċjali intom speċjal iktar il-partit tal-korrettezza at this juncture. Imma jekk hemm realtajiet li jinsib ma' wiċċi ta' 13 sena. Kif tista' solvihom fakkatajn? Ma solvihomx ta' qabel ta' qabli. Ma solvihomx ta' qabel ta' qabli, ma solvihomx ta' qabli. Taħseb li kien hemm nipprova nsolvihom inċentiv biex kun hemm dan it-taħwit kollu li inti qed issib diffiċli li torganizzah. Aktar minn hekk, kif taħseb li jħossu negozjant li Alla ħares? Nagħmilha jien li ma ndaħħalx il-kontijiet l-MBR 13 sena. Jiena dak in-negozjant bla dubju nifhem illi ma jħux pjaċir b'dal affarijiet. U għalhekk ukoll fil-viżjoni tagħna qegħdin nindirizzaw anke din l-ixu. Tapprezza però illi f'sena u 4 xhur kemm ili kap. Jiena sibt ovvjament sirt kap ta' partit illi kellu numru ta' ġrieħi minħabba anke dak li ġara meta qabel sirt kap jien, x'hekk. Importanti nirrikonoxxu minn fejn tlaqna. U allura kelli numru ta'
prioritajiet li rrid nagħmel biex jiena nimxi l-qoddim. Illum sena u 4 xhur wara qegħdin ġo kampanji elettorali. U tapprezza wkoll li minkejja f'sena u 4 xhur minkejja kollox qegħdin f'kampanji elettorali u qegħdin naħdmu u nġibu ruħna u preparati programm elettorali se nniedu il-lejla meta jiġi mxandar dan il-podcast se jkun diġà ippubblikat u diġà approvat mill-Kunsill Ġenerali jekk Alla jrid. U allura turi kemm sar xogħol f'dawn is-sena 4 xhur, mhux ċajta, Nista' nassigurak li mhux ċajta. U allura dan li qed ngħidu huwa parti mix-xogħol illi qiegħed isir. Imma tifhem ukoll illi ma nistgħux aħna nikkonċentraw fuq biss kieku jsir iktar malajr. Kemm jiswa biex iżomm in-net għaddej? Ħafna flus. Nassumi, fix-xahar? Ħafna. Eluf kbar. Għaxar imma qed ngħidu fl-20 fil-mijiet tal-eluf? Iktar minn 20. Imma mhux iktar minn 100 wista eluf. Imma ara kemm trid bieħu reklamar intom? Reklamar, ġbir ta' x'ismu minn in-nies meta nagħmlu l-maratoni, kollha xu. Ġifieri hemmhekk inti għandek problema. Żgur li problema. Ġifieri inti tixtieq tiddivesti minnu minnet? Le jiena nixtieq illi innaqqas l-ispejjeż għaliex kif taf inti l-operat li kollu wis ispejjeż ikun iktar diffiċli biex tmexxi l qudiem. Tifhem li hemm realtà wkoll li għandek familji li jieklu minn hemmhekk wara trid tirrispetta wkoll dak il-fattur, però għandi wkoll obbligu illi jien f'mument fejn għandi il-PBS maħkum minn Robert Abela. Ma għandix il-fondi li qed juża Robert Abela pubbliċi u laqqas li kieku qiegħed fil-gvern ma ħanużhom biex nikkonvinċi n-nies illi huwa aħjar biex jiggverna 5 snin li ġejjin. Żgur mhux la issa l-waqt u laqqas wara li nagħlaq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista għandna bżonn vuċi. Ma tasbix li forsi antikwata fis-sens fl-epoka tal-internet. Ma tasbix li naqra antikwata li għadek temmen li il-televizjoni huwa l-aqwa mod li inti twassal il-messaġġ tiegħek meta tqis ukoll il-prezz li qed tħallas għal dak il-television. Mhux l-aqwa mod. Fis-sens b'dak il-flus li qed issemmi int tibla l-internet jekk jgħid. Mhux l-aqwa mod, però mhux l-unika mod. Però tifhem ukoll illi fl-internet ma ssibx l-elettorat kollu laqqas. Naqblu. Ma nasib iktar cool kif pereżempju tagħmlu jinnaf inti qed issemmi ċertu cohorts anzjani. Kif tagħmlu attivitajiet pereżempju b'dak il-flus għall-anzjani, immaġna. Biex hemm iktar minn il-politika li bdejt issemmi, qed ngħidlek għax iktar minn politika li bdejt issemmi int ta' qrubija dak nagħmluhom ukoll. Bira fost oħrajn iltqajt ġo stabbiliment iltqajt ma' xi 60 ruħ. Jien parti mill-kampanja tiegħi. Kuljum ikolli dal-gatherings ukoll. Is-suspett li jinbet f'moħħi u f'moħħ ħafna nies li huma xettiċi fin-natura tagħhom huwa jekk daw il-net qed jiswihom 20,000. Daw l-20,000 minn fejn ġejjin u lim xorta ta' kompromess politiku irid isir biex dan li jkun. Da diġà stabbilixxejn. Kompromessi politiċi m'hemmx. Right? Ikun hemm. Ma ta' il-wok għal min forsi jgħid hija ma' Bernard ovvja li ħajtek ta' mhux li jiena ħanagħmel kompromess politiku, speċa ovvja mhux se tgħidli li qatt. Le, ismani. Il-kwistjoni mhix jekk tgħidix jew le, il-kwistjoni jekk tagħmilix. Mhux hekk. Bilna. Jien nista' ngħid li ma nagħmilix. Issa u l-unika mod tista' tiddubita. Prin nista' ngħidha. Sewa, naqblu. Issa l-unika mod li dan nista' nirriżolvu huwa billi tippubblikaw il-kontijiet. Sewa. Għalhekk huwa ta' interess għalija tajli isma' Ġan, għandna pjan fej f'tem ta' 6 xhur laqas noħorġu l-kontijiet ta' 2021. Ta' 2021 il-bieraħ biex mhux daqshekk. Ta' 2021 saru. U ħarġu qegħdin pubbliċi? Ma jidhirix li għadhom pubbliċi, imma niċċekkja fil-każ, imma qegħdin nagħmluhom dawk li huma reċenti qegħdin isiru. L-antiki l-problema u qegħdin immorru iktar il-bogħod bil-mod ħalli noħorġu. Jien naħseb li il-fatt li mhumiex pubbliċi daw l-accounts jikkawżaw lek problema ta' kredibilità u Le, għandek raġun. Però l-antiki
li m'għandniex. Riċenti ovvjament. Ma ħadd marhom, ġifieri jekk mhumiex pubbliċi ħadd marhom, ġifieri tajli li qegħdin hemm. Inti tajt li ma rajthomx imma? Li jien ma rajthomx, li jien ma rajthomx, huma qegħdin pubbliċi. Aħna qegħdin pubbliċi nitfgħu ħolqa u jarhom kulħadd. Aħna dawn nista' niċċekkjalek id-dati, nkun nista' ngħidlek ċaru tont li ma huma dawk li huma ħarġu. Però aħna kommessi illi dawk illi ma ħarġux l-antiki nagħmluhom u qegħdin naħdmu fuqhom u dawn li ir-riċenti qegħdin fil-proċess dak li ma ħarġux ħan uħorġuhom ukoll u jekk għandna anke iktar riċenti joħorġu wkoll. Imma naf li inħadmu u lesti għax kellna l-proċess madwar ftit xhur ilu illi kienu qegħdin isiru. Kellna l-awdituri qegħdin isiru. Bumilta nistqar li forsi dan huwa spiex ta' nuqqas tiegħi li ma nafx li pubblikajt, ma qed nifmek sar, meta tajt dawk li ħarġu, jiġri dawk li ħarġu pubblikament. Dawk li aħna l-istejna. Dawk li jintom l-istejna. Imma illi ftit xhur ilu, madwar 4 xhur ilu, kellna l-awdituri kien qegħdin jagħmlu l-analiżi kollha tal-karti biex ikun jistgħu jsiru dawn l-accounts. Imma għadhom ma ngħaddewx il-MBR. M'għandix id-dettalji jekk għaddewx imma naf li huma lesti. Ma dik kruċjali jew għall-kredibilità hija kruċjali, parti minn kif ikunu lesti joħorġu. Jiena tajt istruzzjonijiet biex isiru u dawn saru. Mela, il-parti li jmiss bro hija il-patruni jistaqsu. Bażikament ma nafx intix familjari ma' sistema tagħna tal-patruni, wieħed jista' jabbona misir bro jew stilla jew eċetera eċetera, leġenda, champion. Fil-fatt ħafna ħud dawk l-uċuħ tal-aġeb li hemm barra. Il-mara tiegħi mhux patruna, ma tagħmel ħafna iktar. Tifel tiegħek Patreon. Ekku. X'ismu t-tifel? Nil. Nil ismu t-tifel tiegħek. U kol għandhom il-jiet biex li jistaqsu mistoqsijiet li f'dan il-każ il-Bernard Grek. Il-patruni jistaqsu miġubalkom minn Browns, infakarkom li Browns jagħmlu wkoll food intolerance test li huwa test assolutament sempliċi, kull ma trid tagħmel tidħol għandhom, itaqbulek subajk u fi ftit ħin tkun taf jekk għandek xi intolleranzi għall-ikel. Ħafna wħud qas jindunaw li għandhom intolleranza għall-ikel għax daw jissarfu pereżempju fuġieħ ta' ras tliet sigħat wara li jkunu kielu għal daqstant ma jintebħux li dawn il-ħwejġ huma relatati, għal daqstant nissuġġerixxi ħafna li tmorru u dejjem taraw speċa kif tistgħu ittejbu l-andament ta' saħħitkom. Għara tlaqna. Mela, din hija l-ewwel mistoqsija ta' Matthew Sherry l waħda. Mela, sissa smajna li hemm 10 industri li l-PN jixtieq jipprioritizza l-industrija huma forward-looking ħafna u ħaqhom proset. Biss dawn l-industri, issu l-ewwel naħseb fil-forna raġi. Mela, biss dawn industri li saċertu punt anki l-amministrazzjoni tal-PL, Partit Laburista, provat tipprioritizza kif ukoll investew fihom. Kif nispera li jaf il-problemi ġew minn entitajiet finanzjarji, primarjament mill-banek, li qegħdin komdi għax għandhom biżejjed lil min jisolħu. Li ma ridux jaċċettaw klijenti f'dawn l-oqsma. X'inhu allura il-pjan tal-PN biex jikkonvinċi l-banek jaħdmu id fit flok kontra il-pjanijiet tal-gvern? Mela. L-ewwel ħaġa ejja ngħidu l-fatti x'inhuma. Aħna waħda mill-prijoritajiet tagħna, anzi l-ikbar prijorità tagħna hija noħorġu dal-pajjiż mill-grey listing. Għax qed nirrikonoxxu ħaġa qatt ma kellna nidħlu fih u li hemm bżonn noħorġu minnu mill-aktar fis possibbli. Ħantenni il-weda ċara tiegħi dikarazzjoni illi rridu noħorġu mill-grey listing fi żmien 3 xhur meta jiena jekk niġi fdat insir Prim Ministru. Issa tagħmel għax meta ġi Charles Cassara hekk qal li speċa dik hija impossibbli. Impossibbli għaliex? Impossibbli għaliex qed naħsbu biss b'mod tekniku. U jiena ma nemminx li hija biss a tick in the box exercise. Hija kwistjoni ta' kredibilità l-ewwel qabel kollox. U kredibilità ma ġibix biss billi ssawwat in-nies bil-multi. Il-kredibilità ġiba wkoll billi meta l-poplu jekk jażel lil Partit Nazzjonalista ikun bat messaġġ internazzjonalment. Illi mhux il-pulizija biss qed jagħmlu xogħolhom, mhux l-FIU biss qed tagħmel xogħolha, imma li maċċem l-istess politiċi li ħallew da kollu jsir, number 1, imexxu.
Dak huwa messaġġ. U dak ma ssibux, la l-FIU, la ssibont il-Kommissarju, dak issibu fil-vot. So, U t-tieni, tkun qed tibgħat messaġġ li l-poplu Malti kollu ma jridx iktar dik it-tip ta' korruzzjoni u mhux qed jaċċetta iżjed għalhekk bidel. U dik il-kredibilità settina saffa li l-ebda persuna teknika fis-servizzi finanzjarji u qed jikkonsidra l-affarijiet l-oħrajn kollha irridu nagħmluhom ukoll bla dubju. Sa minn meta l-EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-€1,200 fis-sena. EMS, energy from out of this world. skużani, għax mandu ngħidx li kien hemm madenda ma' din il-mistoqsija. Skużani. Ma, u for what it's worth jekk jipprova jeħles ħafif kif għamel dal-għodu, il-bira Herbert ma nafx, u jsemmi l-grey listing bħala skuża, one, l-FATF ħarġu kategorikament, għallaj presenta podcast daw kull, jgħidu li dawn ma kienux ir-raġuni wara l-grey listing. Imma. Dawn xiex? Daw l-intoppi li ċertu industrijiet ikollhom mal-banek. Imma kienu kaġunati minn evasion u avoidance ta' xi fost l-oħrajn. Tal-inqas fuq din mitla Bernard, għawek low blow. Tispiega ħilna di darba li jem ta' taxxi tijak. Mela le. Ma mumbat immorru l-ura l-mistoqsija ta' Matthew. Mela. L-ewwel ħaġa, jidna nirrispetta d-domanda, pero ma jfissirx li fija l-fatti kollha. Tajjeb? Meta kenna il-rapport tal-FATF, ta' taxxi tijak. Tisma' dik. Jien fuq ta' taxxi diġà tkellim moċċar, jiena kelli diffikultajiet bħalma ikollhom, normali, diffikultajiet. Irregolarizzajt il-taxxa tiegħi qabel u ħafna qabel ma dħalt fil-politika, tajjeb. Mhux minnu Xi problemi kellek? kelli numru ta' returns li ma kinux ippreżentati fil-ħin. Meta għandu numru? Onestament snin jew kelli ta' ftit snin iva. Li kienu iktar u dispjegajt diġà mill-ewwel ma li ħarġet li xum. Kien kwistjoni ta' traskoraġni iktar minn mod ieħor. Dik indirizzajta fl-2018. Meta fl-2020 mort biex jiena nippreżenta tal-2000 tas-sena ta' qabel ir-return, għallu li hawnhekk għandek ammont ieħor ta' term jista' jkun. Michele kien setilt kollox, u allura għamilt il-xismu l-kontestazzjoni u weduni li dik ħajindirizzawa. Insir naf illi kien hemm min qiegħed jibgħat ordnijiet biex dik il-kontestazzjoni ma tiġix konkluża. Ħalli jħalluni lampa stampa. Ovvjament, kien hemm interessi politiċi. To cut a long story short, ħallast l-ammont minn kelli kontestat, ħriġt iċ-ċertifikat u għalhekk dak iċ-ċertifikat ma jieħdux pjaċir jarawh. U għalhekk dak iċ-ċertifikat ippruvaw jirtirawh li wkoll. Min kellu alright. Ġifieri mill-Inland Revenue provaw jirtiru. Le, ippruvaw b'influenza politika l-Inland Revenue biex jirtira l-ċertifikat. U ovvjament ma ġiex jirtirat għax ħareġ korrettament. Tajjeb? Dik hija. Illum hija f'sitwazzjoni fejn ħallast iktar milli suppost. Dik hija r-realtà. Okay? Ħallast iktar milli suppost għandi kontestazzjoni u ħadd ammont lura. Dik hija l-verità. Mela, però li kien nuqqas jiena rrikonoxxejtu u idealment ma kienx hemm dak in-nuqqas. naqblu. Tajjeb. Naqblu. Mela x'indur mal-lewża. Tnej, il-banek ilhom dal-kummedji minn ferm qabel il-grey listing. Fil-każ nissuġġerilu ikellem naqal il-professjonisti li jkollhom jaffaċċjaw ta' kuljum ħajara kif qed jagħmluhom ħajjithom infern bl-iskuża ta' de-risking. Tistja komplessa għed il-mistoqsija. Sfortunatament konvint li jekk dil-problema ma tiġix tekil inutli ngħidu li se ninvestu u nipprioritizzaw industri li huma tal-futur, għax ħala ta' flus. Mela, inti għawek għettajt li għawek għaw pessimizmu. Ħalli l-ċertifikat il-senjur. Il-senjur għet jgħid. Li l-problema li għanna l-lum mux għax aħna grey listed. Jimmeċ il-problema li għanna l-lum hija minħabba li għanna grey listed.
Il-grey listing ġa problemi u se jkompli ġi Ulterjuri. problemi. Pero aħna ġejna grey listed minħabba daw il-problemi, minħabba li kellek evażjoni ta' miljoni, minħabba li f'dal pajjiż għaddew 700 miljun euro, ħadd ma jaf minn fejn ġew għad minn marru. Li imma u għet Minħabba li kellna politiċi. li l-en mill-grey listing, qabel il-grey listing, kien hemm problema, per eżempju, niftakar meta kienu qed jgħidu li di tal-blockchain island u tal-kripto, eċetera, eċetera. Biex ta' kull sar ħafna biex ta' marketing u għanna avvenimenti u nies itiru bil-private jet, eċetera, eċetera. U mbagħad meta ġejna u no, il-banek Maltin ma kellhom l-ebda aptit li jiftħu kontijiet għal-industrija daqshekk opaka. Sewwa. Il-mistoqsija li qed jagħmellek Matthew hija x'beħsibkom tagħmlu? U forsi mhux inti titweġiba di, forsi ħanilek għalfejn wieġiba jien. Għaliex lu ħaġa aħna mhux qegħdin ngħidu. Aħna lu ħaġa qegħdin ngħidu li din mhix kwistjoni, aħna l-pilastri tagħna l-ebda wieħed minnhom huwa blockchain. Il-kwistjoni mhux pilastru ħadd tagħmel biss, imma kif tagħmlu. Is-servizzi finanzjarji kulħadd jaf illi jista' jkollhom ċertu riski. Il-gaming kulħadd jaf li għandu ċertu riski. Imma kellna liġijiet kif suppost. Kull meta innotajna mhux fi żmieni, ovvjament ħafna sinilu wara 94 illi kien hemm ċertu riski kienu jindirizzaw dawk ir-riski u jbidlu liġijiet. Ma xorta kien ikun hemm noqqasijiet mhux ovvja, mhux dejjem ikollok min jonqos. Ma ma jfissirx illi il-blockchain għax minna nfisha ħażina biss, jew għax minna nfisha bil-fors tkun ħażina, imma li x'għamlu il-kunċett, daħlu l-kunċett, għamlu ħafna PR u hawnhekk allura fejn nikkonferma l-punti għaj li mhux il-PR kollox imma s-sustanza. U l-liġijiet importanti kollok is-sustanza, mbagħad bieħa dik is-sustanza wkoll bil-PR. Imma mbagħad il-liġijiet li kollok madwarhom irid ikunu kif suppost, da m'għamlux l-affarijiet kif suppost, bekk ġana li ġana u waħda mill-effetti li ġabet il-grey listing naqblu. Imma il-problemi għaliex il-banek bdew jissikkaw dak iż-żmien, għaliex huma stess kienu qed jiġu esposti ċerti riski. Meta inti kellek bank lokali li beda jitlef correspondent bank wara l-ieħor, beda jara kif ħajamel biex inaqqas il-loss qabel ma ġejna grey listed, ovvjament, għalhekk da s-sinjur għandu raġun. Meta jgħid li ċertu problemi inqalgħu qabel. Però tradizzjonalment il-banek tagħna minn dejjem kienu konservattivi. Ġifieri għalhekk pereżempju meta faqat il-kriżi ta' 2008 aħna ma fetwatniex b'daqshekk mod kataklizmiku kif affettwat il-bqija tad-dinja għalfejn il-banek tagħna dejjem kienu vera kawti ta' kif ma kawti bil-riservi fejn jinvestu. Kienaw suq ukoll tal qatt ma kienu high risk high tal-loans li kienu b'saħħithom u li kien hemm ċertu riservi u kontrolli, ovvjament. Eżatt, kienu bil-għal. Eżatt, imma qed inħartu tendenza hija dik. Qed inħartu ftit kunċetti, ħanilek għalfejn. Għaliex jinetlek il-financial service, semmejtlek il-gaming, għamminnihom. Il-banek f'Malta u l-banek Maltin is-servizzjawhom dawn l-industri f'Malta għax kien hemm il-regolamentazzjoni tajbin, il-ġiet tajbin u kien hemm l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom. Il-problema mhux is-settur jekk fihx diffikultajiet, imma kif tagħmlu, kif tpoġġih, kif timplementah. Jekk trix tġib bank biex hu stess ikun it-triq ta' fejn inti ddawwar il-miljuni, issa qed tagħmel apposta, bil-forsi ħad toħloq problemi. Issa allura ma nagħmlux daw is-settur il-ġodda għax jista' jkun ikun hemm diffikultajiet. Mux f'kollox jista' jkun hemm riskju. Le, mhux qed jgħidlek ma tagħmilhomx. Le. Żomm, Matthew, f'tebda punt ma qallek tagħmilhomx. Imma kif tibda domanda? Qed jgħidlek isma'. Qed jgħidlek dawn mhux se jsiru minħabba l-banek. Le. U qallek x'inhu allura l-pjan tal-PN biex jikkonvinċi l-banek qed jgħidlek kif ħadd innegozja mal-banek ma qallekx ma nagħmluhomx. Il-banek iridu. Anzi beda qallek proset. Il-banek iridu. Imma il-banek iridu. Il-banek iridu. Serħan tal-moħħ. Għalhekk hemm id-de-risking, semmilek id-de-risking, fl-aħħar mill-aħħar anke jekk int mort inxurja karozza, jinxurjak. Ma jekk wara ġimagħtejn tifqaħħa u jtik il-flus, u jerġa' tixtri oħra u tinxurja u terġa' tagħmilha l-istess, x'jagħmellek? Jgħidlek isma' jieħu paċenzja mhux ħaneġi ninxurjak. Għax ir-riskju tant qed jikbirlu miegħek, jgħidlek aħjar neħles minnek, u l-banek l-istess jagħmlu,
Illum, xi ħadd li għandu kont €10 fih, u forsi jara ċertu attività kultant, ilek da qed inżommu jien. Xi ħadd li il-bank iktar għandu riskju ma dak il-klient milli għandu lieħ, ma jaqbillux iżommu, għalhekk dejdi risk u għalhekk inaħħu x-xogħol u għalhekk ma jċettaw ċertu transazzjoni u għalhekk inkollu jisaqsu. Dik il-verità. Imma anki għaliex illum tant hemm regolamentazzjoni, tant hemm ukoll investigazzjoni u Alla ħares jeħel xi ħaġa xi multa. Ara x'multi anke belaw bank lokali. Sewwa illi ma jridux jħallu ċertu attività. Mela l-ewwel irridu nibdew mis-serjetà bil-liġijiet kif suppost. Li l-istituzzjonijiet jaħdmu għalhekk importanti li jaħdmu l-istituzzjonijiet. Għalhekk importanti li jkun hemm attività regolari għax jekk inti tagħti illa kif ġanna taħt il-label li kollox xejn mhu xejn u tiftaħ beraħ għal kollox, ikollok iktar attività li tista' tkun perikoluża. Mela dawn l-istrutturi dawn il-pilastri jistgħu jsiru għaliex namlu l-liġijiet kif suppost, bla dubju se jkun hemm ukoll il-provisions li jevitaw kemm jista' jkun li jkun hemm l-abbuż, l-anti-abuse provisions, imma rridu wkoll nagħtu is-serħan tal-moħħ lill-banek illi jiġi minn nuqqas tal-grey listing ukoll għaliex dal-pajjiż jerġa' jieħu l-isem, ir-reputazzjoni illi għandu bżonn biex ma jkollux iktar daddel fuq. Minn hemm jiġi l-inkwiet ukoll tal-banek. Alla-volja bdew kif qal is-Sinjur Matthew qed li jismu? Matthew. All right, alla-volja bdew qabel ġejna grey listed, jinkwitaw il-banek, mhux bil-fors, bdew jaraw il-problemi jikbru. Bdew jaraw li qed jitilfu l-correspondent bank kif diġà. Llum għandek bank f'Malta. Wieħed mill-ikbar banek biex ma ngħidux l-ikbar bank. Li laqqas għandu correspondent bank u qed jopera b'money transfer institution. Correspondence Bank qed għad-dollaru qed tgħid. Xek. Li qed tal-Western Union di tħallna fiha. Inti rajtu l-episodju ta' Charles Cassariju? Ma rajtux le. Imma ovvjament naqra u x'ismu. Nissuġġeriwlek. Mela, għena dwar ejja bro ġurnata twila. Mela, tlaqna waħda għall-aħħar mistoqsija, mela, hemm ħafna mun bro l-aħħar mistoqsija. Xanna, jina Mikil, wieħed mill-editors tal-podcast ta' John. L-esperienza fuq il-podcast hija waħda qawwija u propju għaliex il-buzz ma jaqta' xejn la waqt waqqas wara r-recording tal-podcast. U anke għaliex bħal ħafna u ħafna oħrajn fil-podcast sibt it-tama li fl-aħħar il-Malti li qed jiddiskuti b'intelligenza u mingħajr ħafna bżieq u tixjir tal-idejn, iddeċidejt nipproduċi dokumentarju ċkejken illi effettivament jgħid l-istorja tal-podcast hux. Għal daqsan qed nappella lilek u taħdejk illi l-kom issegwu l-vjaġġ ta' John u sħabbu sa minn Marzu tas-sena li għaddiet, ġajlu sena. U allura li bħali tixtiequ dan id-dokumentarju isir realtà, tidħol fl-Indiegogo link li hawn memuża ma' dan il-filmat u ttini daqqa titux. Kemm tixtieq inti? Permezz tal-biċċa xogħol għandi ewwel il-wieġeb numru ta' kurżitajiet marbuta mal-podcast u kif ukoll illi nixħeddaw fuq l-istorja tal-karattri illi sawru l-podcast dak li huwa llum. Kulħadd għandu storja. Kulħadd għandu elementi interessanti fih. Da ma jistax isir bla flus, kameras, dwar u x'nafin. U għalhekk umilment qed nitlob il-kontribuzzjoni tiegħek qed nirrepeti hux fidek mela. Ma nafx, ħana li x'nagħmlu. Adel, għax hemm qatt ta' mistoqsijiet hemmhekk u sar il-ħin. Ħalli fidejk biex tażel Ħanażel jien trid numru tiġi minn tiġi. Ija jena. Number 8. Number 8. Numru favorit tiegħek. Number 8. Mela mmur fejn konna l-ewwel u waqa' preċiżament fuq dik li rid tagħmel int u għajlu li kienet number 8. Mela di, number 8 ara. Semmi żewġ membri mill-Partit Laburista li tammira fix-xogħol li jagħmlu u għalfejn. Mela, forsi l-kelma nammira mhix eżatta. Nirrispetta Iva. Tajjeb, jien nirrispetta ħafna Michael Falzon, pala persuna, pala politiku. Kien hemm sitwazzjonijiet anke diskutej miegħu privatament fuq ixu illi kont inkwitat dwarha u maċ noqgħod nagħmilha ixu pubblika
għaliex kien jinteressan li tirġi riżolta mhux li nagħmel kapital politiku minna, jien nipprova ma nagħmilx kapital politiku minn issues. U anka nammira għaliex fil-moment l-aktar diffiċli tal-Partit Laburista meta kien tilef anka l-elezzjoni tal-2008 kienu l-persuna li konna rajna pubblikament barra. Ħadd ieħor kien inħeba. Barra Ġifieri tammira l-kuraġġ tiegħu. Mela xejn. Int kuraġġuż? Iva. X'hemm fl-istorja tiegħek li għajlek? Ta' jiena bdejna kuraġġuż. ħatajd li allura lekket li Michael Falzon tammira ħalek. Lejna mira ħafna nies kuraġġużi. Fl-2017 kif tlifna l-elezzjoni jiena mort ukoll nitkellem meta kien hemm bżonn. L-ewwel opportunità li kien hemm Xarabank pereżempju. Tgħid li għalhekk kellimt semmejt Michael Falzon le, ma nammiraħ għal dak li għamel u jien għamilt l-istess. Għax taf li kienet ħaġa diffiċli. Żgur li kienet diffiċli. Ok, tieni persuna? It-tieni persuna illi naħseb illi nista' ngħid nammiraħ dal-persuna. L-Oliver Xikluna. Kon bestment tiegħu jendal. Ejja, jiena ma nafux personalment. Ovvjament nafu ftit fil-Parlament u li nammira fih huwa għaliex sissa nispera li jibqa' għad għandu sens ta' rispett fil-mod kif jitkellem fil-diskors, jitkellem fuq l-ixu, mux fuq il-persuna, u fil-waqt li jina bil-fors irrit fi xogħol tiegħi nirreferi għal-persuna, nipprova kemm jista' jkun ma nwaħħalx timbri mal-persuna. Jien ngħidlek li inti qed tikdeb però ma ngħidlekx kiddib. Għalija tagħmel differenza kbira. U tkellem kontra l-klientelizmu ukoll pubblikament li ovvjament ħabib kbir tiegħi. Mela, isma'. Tifhem hawn f'partit li huwa fil-fatt bbażat fuq il-klientelizmu. Ma jistax jaqbad artik ma jagħmilx bħalhom. Ma nafx, ma insomma, forsi jibgħatu l-Oliver nitkellmu jiena hu. Mela, jien nagħlaq men. Ħadd gost nitkellem miegħek John. U proset. Tant ieħor men. Tant ieħor. Grazzi tal-li ġejt saw. Għabben nispiċċa ma ħnejlek xi ħaġa oħra. Il-politika għandha bżonn il-kulħadd. Jew aħjar il-pajjiż għandu bżonn il-kulħadd. Jien qabel 2017 kon nemmen illi biżejjed nitkellem, biżejjed imur fuq televiżjoni, fuq ir-radju, biżejjed nikkritika fejn jkun hemm bżonn, biżejjed nikteb fuq il-Facebook. Biżejjed nitla' fuq palk politiku ħal-balzan u nagħmel il-messaġġ politiku tiegħi. M'għandix dubbi li anke forsi patruni hawnhekk li jaħsbu li billi jitkellmu pubblikament fuq Facebook jikkritikaw jikkummentaw huwa biżejjed. Naħseb li wasal iż-żmien li dak biss mhux biżejjed. Irridu nagħmlu iktar. Jiena għalhekk dħalt fil-politika għax fl-2020 fimt li mhux biżejjed nitkellem fiha, imma rrid naħdem fiha biex inġib il-bidla. Wara nistiednek. Titkellem pubblikament kif diġà għamilt tkompli titkellem projekti ukoll platform mhux biex issir politiku. Dak il-platform għandek dritt għalih jekk inti ukoll trid iġġib il-bidla. Kif m'għandix dubju li inti m'intix kuntent bis-sitwazzjoni f'dal pajjiż. Grazzi tal-istedina. Suppost inti tgħidli li grazzi tal-istedina. Cheers to that. Mela. Saħiet kemm infakkarkom li dan il-podcast assolutament ma setax ikun mingħajr l-għajnuna splendida, kostanti u qalbina, mhux eżatt il-kelma, ta' dawn l-azzjendi li sejjer insemmi issa, dawn huma Browns, EMS, Citronics, Seamless, il-Manux, Derek Meats, Free Hour, Lavazza Kutriko, Garmin, E-Cabs u Frank's Gentleman's Essentials. Infakkarkom jekk tridu tissieħbu mal-iktar komunità cool fid-dinja, patreon.com/John Mallija, tistgħu siru Bros Stilel Champions jew leġendi għal ġieħna daw jien semmejthom ġan sejt. Imma hemm benefiċċji varji f'kull skaluna. Segwuna fuq il-Facebook, l-Instagram, it-TikTok. Da kollox.